Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, onlineintimates.com, Nokla, Customize Nation, Snow White Meat and Poultry Market, Eden Cinemas, Fior di Vita, OK Home, CMYK. Hello, Abigail. Illum qed ngħidu cheese counter illum. Fil-fatt għandna cheese counter sieħa hawnhekk. Grazzi Fior di Vita, Fior di Vita sponsor tagħna. Kollha nħobbu dakin romantiċizmu, dak iċ-cheesy. Jiena romantiku, kont ħafna iktar meta kont żgħir. Mhix ġara. Peress li jiena queen of romanticism. Ifimni, mhux. Tħobb imma min ikun miegħek. Mhux iżejjed imma. Speċi jrid ikun hemm dik in-naqra Chase. mhux hekk. U Joseph Chase imma healthy, mhux toxic. Biċċa tal-art. Yes. U Joseph kien qed jgħidilna jiena romantiku ħafna. Li minn banda kien ġil taħdem kontrija, tant ġil kont nipprepara ngħid ħana ma ħarra speċjali. U xilejn il-mara ma nafx kemm il-darba sa qabel ma proponejt kienet taħseb li wasal li nipproponi. Meta waslet dik il-ġurnata temnet hekk. Le ma ġili kont nagħmel darba minnhom pereżempju niftakar kont għamiltilha sibballer tat kien naħseb xi birthday, ma nafx insomma. U qatt noqgħod għamilthomla fuq screen hekk qatt noqgħod nirjamla u ħasbet li ħanipproponi. Kemm minnhom. Imbagħad pereżempju tkun vera ħadda bi kbira. Eżatt, dik. Imbagħad jgħaddu żmien biex insir naf li kemm minn għalija kont ħanipproponi dak iż-żmien u jintipa. U kif proponejt imbagħad? Kiena kbira jew sempliċi? Ma kienx ġisajra, ma niftakar kont bukkjajt għaw dex kien għal-birthday tagħha. Hotel. Imma l-ewwel li bdejt parsi bukkjajt post u konna sejrin post niftakar xi ħaġa partikolari. Niftakar tal-fjuri għax kont pjana bil-fjuri fil-kamra nħanżejna u kollox, preparajt ma tal-hotel biex iżejnu li kollox u l-fjuri ma kienux waslu. U qed jibatuli fuq il-mobile il-fjuri għadhom waslux, jien qiegħed on the way biex imur il-hotel, kelli nivvinta t-tapar sejrin hotel ieħor, morna t-tapar hotel ieħor dipodi, hawnhekk xi bukkjajt tagħmel hawnhekk. Sakemm imbagħad batuli orrajt issa mort fil-kamra kelli mużija u Will You Marry Me u dawn l-affarijiet. Vera? Imma kien hemm fotografu ġewwa. Fejn kienet Will You Marry Me? Fuq is-sodda. Bil-miktuba? Miktuba bil-bżiża. Mastra. U kien hemm fotografu ġal-kamra u xilejn kif fetħet il-kamra ħallejt li tiftaħ l-ewwel. Kif ratu qabdet werża ma kienx taf ma raġ dik. Li hemm raġel ġal-kamra. Qabdet werża? Qabdet werża. Xilejn ma jew naqbħali nisu ninħazzu. Nibżaw. Mbagħad qabdet tibki jew le? Inti bkejt? Ma bkejt. Dak Ma nafx kemm ġiet. Dak l-effett kollu. Joseph Becca wkoll. Joseph Becca daqs kemm ġitu flus. Missa ma bkejt. Le ma bkejt inti? Ġejt emozjonat. Jien nibki b'kollox hekk. Jib kollox nibki. Oh, sweet. Tissir emozjonali ħafna. Toqgħodx nagħmlekx nibki issa. Le, ma nbikkux ikun intaċ ma le ma jiranka film u ġieli stankulodni kif rajtu ġimgħa qabel għax nibki u hemm films partikolari mhux nibki biss nibki. Kull darba. Semmu tibki tollu fuq. Pereżempju Green Mile dak it-tip. U niftakar darba minnhom kienu ċemplu li waqt li qed nara Green Mile fil-biċċa seħ. ċempilli xi ħadd fuq order kienet u da minn kien inti żgur orrajt. Bniedem ma jafniex. Żgur orrajt. Li orrajt Qed nara Jien the notebook kont bkejt. The notebook kulħadd bekka, kull mara li naf piet. Braveheart. Isma' għadna introduċejna guest, Yes, ladies first, please. Ja, Claudia m'għandix bżonn ebda introduzzjoni. Ma nixtieq ngħid li mara li vera nammira u vera nħu baż nitkellem magħha. Naħseb li t-tnejn inħossu għandna l-istess sentiment għal xulxin. Għax ħanna jlek xi fik li inti profonda ma fl-istessin taf tuħu baż, taf tuħu il-ħajja vera light, you're very cool. Le, vera. Vera, 100%. Le, femminili fl-istess jim b'saħħtek, għandek ħafna minn daw il-dualities li vera. Jinta xkun ħadd pjaċej kif ġejtu kien hawn Claudia. Jien kont fan minn dejjem meta kont żgħir żmien ħajja. Mhux biċċajt kif ġejt niftakar ħajja alert. Żgur niftakar ħajja alert. Mamma mia, jiena nipprova ninsija dik. Għaliex? Oh, għax jifhimni. Ma jien kont fan kbir. L-ewwel darba li ħadsem fil-festival ta' Song. Kanta li biċċa.
Diska mhix ħażina. Kanta ħajjen. Ħajalet. Ejja, kanta. Burning questions. Le, ma l-image ifem. Sviluppat l-image. Sviluppat l-image. Jiena niprofa ninsija. Imma neħu pjaċir xaħat. Ifem, għattar, għandkom ħafna nkomin, għax Abigail l-ewel darba li kanta ġo festival u l-koll għed tiprofa tinsija, ma mux ħanħalluha. Ta' dik id-diska li nismajt. Ta' xita. Eżatt. Introduċi il-Joseph. Joseph, guys, Joseph huwa ħabib tagħna minn dejjem huwa kittib, kien jikteb magħna fuq minimissu, preżentatur. Jirreċta wkoll magħna. Jirreċta magħna, għandek podcast ukoll ġej dal-waqt. Ġifieri vera versatili, ħabib tagħna kbir. Papa. We love, I love Joseph, I love you. Lisbaħ avventura. U minn dejjem kien ħabib tagħna ħafna parti ċaj. Dak ġi workshop u dak ġenninni. U ġenninni. Efem, mellum il-ġurnata u kemm il-darba ngħidilkom li nagħmellhom il-ġurnata biss. Għadda ħajtu ntliet vera. Isma' sigla. Qabel sigla jiena ħan nintroduċu xi dan illum ħan ixorbu guys. Zardetto dan huwa prosecco verament tajjeb. Minn għand il-ħabib tagħna Hansa. Rajt ħaddu u mbagħad naraw x'jiġri. Sigla. Mela żomma xi sandi tletzijat biex nitkellem. Ejja, ġib niftaħu lek. Mela, waqt li qed inferraw. Irċevejna xi kummenti, ħan indirizzhom naqa'. L-ewwel nett, ma din ma nistgħu nsaqsuha xortax. Għandna atturi, ġew atturi immaġina kieku kont attriċi. Nixtieqkom issaqsu lill-atturi nisa u rġiel għala xena fejn jidħol is-sess ma nagħmluhiex bla ħwejjeġ bħala atturi barranin. Isma' din minn batilna x'm'għandix l-isem. Title. Batilna, aħsbu sa dan it-tant. Message. Lew ħaġa għamlu toast, lew ħaġa toast, Abigail. Lew ħaġa it-toast importanti. Guys, hawnhekk dan Abigail, grab your glass. Sindindaj. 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 We're gonna say Sindindaj. Mela, toast Sindindaj. Guys, hawnhekk ngħidu l-verità kollha l-verità biss. Tajjeb. Għalik Sindindaj. Mix fil-karti, guys. Amen. Mela, għaliex ma nagħmluhom xarwinin Malta. Jien għandi risposta sempliċi. Jien għandi ħafna risposti. Minn fejn iddew? One. Ejja ma nbdewx intom. Għaliex taħsbu li Jien attriċi sewwa. Kieku tagħmilha ma. M'għandi dubji tiegħi ta'. Jien naħseb anke li nkun attriċi ma naħsibx li hija xi ħaġa li nagħmel. Għala? Ma nafx naħseb inkun xi ħadd ieħor ħlief Klawdja. Wan għax naħseb. Diġà ddiskutejni għadi u kontetli. Wan, ara, li tkun attriċi, wan għax naħseb li you will be good for it. U tu meta tkun attriċi qed tesperjenza pereżempju r-rabja, iktar safe. Mhux Klawdja qed tesperjenza r-rabja, jew lejra, jew il-biki, qed tesperjenza tru xi ħadd ieħor. Vera sabiħa, Imma allura l-mistoqsija tiegħi mhux aħjar tgħixhom inti bħala persuna għax dawn huma sentimenti reali li tittejx magħhom. Iva, ma batem mid-dimensjoni sabaħ, inti tilbes maskli differenti, u għed tesplora karattri differenti, dinamiċi differenti, dik is-sabiħ tagħha. Tagħmel Arwin, Joe? Jiddependi x'inhu l-proġett, żgur. Għal Malta ma. Dik li kemm jista' jkun x'inhu r-return, fis-sens kemm ħadd titħallas jew hekk tħallas biss li tajt ħadsem skont xi proġett. Skont xi proġett ikun, mhux ħajkun proġett li tajt. Skont il-livell, għarajna jina ġili kelli atturi saqsuni għedu l-isma Karlo sandi dil-parti. Namila jew lew, jendem għedu ħagġa waħda, lew ħagġa minni il-produzzjoni. U għara minnu il-direttur. Għara il-livell ta' prodott ħajoħroċ. Jaf tidder vera korni. Għax inti jek ħatti ħu riskju bħal da, kumbat tidder kif għattajt Abigail korni, bil-Malti waqqaw kannejk. Mux werti, tifem għara dik demna. Pero naku jgħidu naħseb li għatawna għatabu fuq daw l-affarijiet biex billi rridu għataw. Jina s-botem dimensjoni uħra, bat t-tara u koll. Toqt il-kamera, tamil differenza. ħafna. Kif xed tidher artistika l-ħaġa u d-direttur, kif jaħdem id-direttur. Abigail, u kif jaħdem id-direttur u kolla minn
Għax skont x'tib ta' direttur għandek, għax direttur jagħmel differenza kbira jew ukoll. Mhux fejn il-kamra biss, anka kif direttur jinterpreta l-iskript u jinterpreta l-karattru, jekk ikollok inti direttur jaf x'qed jagħmel u jifmu l-iskript u joħroġ il-karattru kif suppost mod. Jekk le jkun bniedem illi. Apparti li jekk direttur jaf x'qed jagħmel, dik ix-xena jaf li hija inevitabbli, tiġri għax importanti għall-istorja. Imma ħanajdlek Malta ma nitħallsux biżejjed biex nagħmlu dat tip ta' affarijiet, jiġifieri. Għalhekk ikux wieħed. Reperkussjonijiet jafu jkunu. U reperkussjonijiet da ħajbqgħu għal dejjem. Ġifieri di anke Margot Robbie meta għamlet Wolf of Wall Street ma xrajtux Wolf of Wall Street u kellha xejn fejn jidhru ħafna affarijiet. Like bdiet taħseb u l-fatt li da ħatibqa' hemm għal dejjem. Tfal tagħha huma missiera. Fehmt ma dik ovvjament ħalset il-miljuni. Mhux hekk biss, ma ħalset il-miljuni u kienet għamlet tal-karriera tagħha. Eżatt. Nista' nifhimha. Diġi fil-karriera tagħha fis-sens hawn Malta bravu kemm inti bravu jasal fejn jasal proġett mu ħajsal imkien teknikament għax il-karriera tiegħek ma nafuha di jkun qed fl-arti jafa. Sewwa l-karriera tiegħek fejn twaslek. Jiġifieri tieħdu riskju bħal dak plastik kulħadd jafek hemm dik ukoll, inti kulħadd jafek hawn Malta, fimt? U mbagħad hemm ħaġa oħra wkoll li ngħidu. Tosok exposed naħseb ukoll hawn Malta. Tosok exposed u hemm livell ta' maturità fuq l-udjenzi li mhix l-istess. U dirdu ngħiduha. Qed tifhem awdjenzi li jafu jixtarru x'inhu kwalità. Fil-qosor u li jifhmu li huwa karattru fittizju. U awdjenzi li ma jifhmux li huwa karattru fittizju. Isma' kellna kummenti ieħor man teacher ma ngħid u mbagħad nibdew logħba. Għax f'podcast minnhom. Nisajt l-aħħar ħaġa fuq di. U ma naħsibx li hemm bżonn. Le u di biss. U mbagħad ma naħsibx li hemm bżonn li jkunu arwenin. Kultant hemm bżonn imma iva. Imma jekk inti għandek għajn artistika tajba, tista' twassal il-messaġġ. Ġib koxxa pereżempju. Eżatt, iġib koża tinduna taħsib arwina jew arwin. Ma naqbilx, films fejn jeħtieġu li tara n-nudità kollha. Ija, ma jiena ma naħsibx li Malta. Imma ma naħsibx li Malta għandna bżonn immorru sem. Le, ma nażlu proġetti oħra, ma jiena rajt films fejn qed tisma' kien hemm bżonn narhom arwinin. Kien hemm bżonn nara. Biex l-effett ikun iktar reali. Eżatt, biex ikun naf striking jew. Yes, 100%. Meta titkellem films ġifieri barranin, Eżatt, barranin. Jiena hekk qed ngħid. Le, Malta guys jekk mhux worth it. Mhux worth it. Issa battitina teacher tal-Home Economics ħanaqra malajx fil-podcast ta' Matthew għadna x'mhux qed jagħmlu affarijiet bħat-taxxa l-iskola. U għaltinna il-Home Economics suġġett li beda Malta fis-sebgħinijat u li issa nbidel u fih jiddiskutu insurances, budgeting, kif tixtri post, karozza, home loans, debt, financial decisions, independence, etc. Jien edukatriċi, mela. U ġili nkun f'klassi tal-Home Economics u l-impressjoni li kien hemm fi żmien kulħadd. Dik il-problema li option. Iva. Imma diġà pass. Le, huwa pass tajjeb ħafna 100%. Il-fatt li m'għadux assoċjat biss ma tisir, fil-verità tisir ftit isir fil-Home Economics iktar huma affarijiet prattiċi. Mela. Definitely life skills li hemm bżonn nitgħallem. Abdul karti tfal ħanibdew. Thank you teacher li battinna mhux se ngħid isimha għax. Vera, grazzi. U għajm punt vera interessanti. Ħafna, grazzi. Ibqgħu batunna hekk tidu tagħmlu kummenti bħal daw ibatu kemm tridu, anke bħal oħrajn. Ufmuni. Ma daw. Dawk li huma miktubin, dawk minn ta' guest passati, okay? Mela, jien ħanibda jiena kif dejjem jiġri u ħansaqsi lil Claudia. Alright, terġa'. Is-sinti tiegħek tista' taqsel minn ti. Mela, d-domanda tiegħi qatt batejt bil-body image. Iwa. Fajla sabiħa bħalek. Jien għandi passat ta' eating disorder, kbir, snin twal. Bulimja. U għadni mbagħad minna sissa ġifieri immur fis-sens. The act of binging and purging m'għadniex nagħmlu. Għalkemm ikun hemm mumenti jekk irid inkun vera onesta magħkom li nkun qiegħda ġifieri quddiem situazzjoni li tentazzjoni. Iva, tentazzjoni kbira ġifieri. Però nħoss li għadni minix, per eżempju, jien naf semmejna xena nuda, eżempju, jien żgur ma nagħmelix apparti primarjament bħala prinċipju għalija. It-tieni raġuni żgur tkun għax minix konfidenti. Per eżempju, jien jekk immur baħar. Ma tarak sabiħa ġifieri? Imma
Domanda li speċi naħseb meħsib iżjed milli ġazbu hija. Ma naħsibx li għad verament kont nħares lej il-mera unkun kontenta. Imma huma affarijiet li iktar huma profondi minn hekk inti li għaddejt minna. Le, for sure. Jiena ma kienx eating disorder ma kellix taqsam ma body image. Xorta jiena nħoss li minn hemm telqet il-punta tluq. Le, forsi ma telqitx minn hemm imma xorta nħoss li qiegħda eat feed ma l-ħesil kollu li għandi ġo. Le, għaxin kelli ġismi perfett waqt il-bulimja. Iktara ritratti bil-muskulatura, għaxin kont. Għadek zaħira ħafna. Xi 22. Konna l-binging u purging l-istess. Għal-minn ma jafx binging li kollox u purging jien konni hu pinnoli biex imur namen. Di kun neħi. Le, ma konċ kapaċi. Minn kollox kont ma marriċ nati il-wahda. Le, fil-sens tajjeb li nedukaw kol. Xankal, per eżempju, għommi ma kellix idea ta' xo tiġri, ma ta' saret taf. Zgur. Kienet vera mkisra meskina. U dak iż-żmien jiena meta saru jafu kienet ħadetni għand it-tabib u kienet it-tabib kien qalli noħduk Mount Carmen. Dak iż-żmien ma kienx teżisti dar kien. Kemm kellek żmien dak iż-żmien? Nistaqsik? Mela jiena meta qisu qabduni kelli dawk 13 sena. Okay. Imma bqajt snin twal. Kont żgħira ħafna. Ivi. Kemm kellek? 13. 13 żgħira ma. Dak iż-żmien ma kienx teżisti dar kien għal saħtek li kombinazzjoni issa timmur nagħmel placement tiegħi hemmhekk għax qed nistudja biex insir psikoterapista u qed nagħmel. U qed nagħmlu propju għalhekk għax rid nara anki jiena psikoloġikament fejn qiegħda. When faced ma. Imma jiena nemmen xorta li tibqa'. Le, li ma tibqax għax jien jeħriġt minna stramp ħafna. Jien għamilt 5 ijiem patata, nixrob l-alkohol minn filgħodu sa flaxija. U qtajt. Temmen, marġaġ kon bulimik. Għax kienet ixu ta' kontroll. Jien ma stajx nikontrolla l-emozjonijiet tiegħi, separazzjoni ta' minn missieri, jien fir-relazzjonijiet kif konna rani, kien hemm ħafna background. Allura persi esperjenzajt l-alkohol għal 5 ijiem u ġejt totalment patata u I let go. Issu somehow bulimia let go of me. Isallum il-ġurnata inħares li ġismi u nara tpaħbih ċellulite. U I love it. Lej, kolli nammetti li għadni ma wasalx dak l-istat, għadni ma wasalx dak il-level. Imma it's a constant kind of working on it. Ek naħseb jini. Le ma naħseb li tiġi minn ximkien ieħor, mhux xorta, mhux mill-ġisem. Għax ġifieri jiena li għandi tpaħbih, għandi ċellulite, xorta ħars fil-mera u ngħid tal-ostra. Istra. Le, xorta għadni ma wasalx. Dejtajt int il-profond, l-imħabba li kien nifsek. Tiġi minn ximkien ieħor mhux dak li hu viżwali. Tajjeb li toħob ħsieb li dak innifsek. Ma jien nagħmel li nista' nagħmel u le, ma mbagħad ma tix tkun nistra kif tgħid li tissottometti ruħek biss għal dak il-fatt. Għax imbagħad jiena grazzi għal dak nemmen ħafna fi sbuħija tal-bniedem. Il-ġewwieni. Jien meta nintaqa' ma' xi ħadd li għandu personalità daqshekk u anke forsi estetikament mhux tip tiegħi. Naqbel. Xejjen inħall. Jien qatt ma kelli tip estetiku. Jien ħriġ marġil sbieħ ħafna u marġil niddeqna jtkorra. Mhux estetikament vera. Jiena Carlos kien. Carlos kien sabiħ ħafna attent. Carlos kien. Nilħek minna u nilħek. 7. 7 tajjeb. 7 tajjeb. In-9s u 10s kollha kienu tipo IQ. Mixek ta' bankina. Ovvjament. Carlos kien hemm fuq f'kollox fl-IQ. Facebook hija. Għatma bejt 10 intellettuali u 10 sabiħ ukoll, għat. Le veru. Dok kienu jmorru ma' xi ħadd. Ma nafux fejn qegħdin. Asjenta. Għadna ma tilnihom. Ma ħaditix. Asjenta. Tini darba għalja. Darba ħatta. Inti Mr. Carlos, go for it, sabi. Go for it, number 7. Number 4. 4! Tal-sajt, tani 4. 4 out of 10. 4 out of 5. Ja, minnem. Mela. ħana zir wahda mid-range sewa.
Claudia, kellimna ftit fuq Claudia ġajt. Mela kollox. Għalissa Iva, għalissa ħanaqdu fuq. Mbagħad għandu fuq Joseph. Lar break-up. Lar? Break-up. Imma lar flima sens. Issa fidejk, issa. Sens tixtieq inti. Lar break-up. Minn break-up dejjem gravi tkun. Ma tantx għandna break-up sbieħ. Vera, break-up dejjem ħażina tkun. Tu biferin l-aħħar break-up tiegħek kienet vera sabiħa. Kif? Kejna fl-imkien tħaqna fl-imkien tan-naqna. Ej, sa kienet mutual decision. Speċ, fl-aħħar mill-aħħar iva, imma tipo vera onorajna l-imħabba li għandna lejn xulxin. L-ar break-up naħseb jiena li hija meta l-imħabba ma spiċċax. Jiġifieri mhux xi ħadd fell out of love. Dik problema. Allura kważi xorta tibqa' ma tifhimx. Għala. U tibqa' dik it-tama. U tibqa' tgħid imma kieku għal xiex li ma tifhimx u li tibqa' xorta tħobb il dak li jkun anki jekk l-imħabba tinbidel għax ovvjament jekk tgħaddi minn ċertu affarijiet fir-relazzjoni ħadd inbidel, jiġifieri d-dinamika tar-relazzjoni ħadd inbidel dejjem. Ma naħseb dik lar għax m'hemmx qisu tgħid le daj ħatibqa' taraħ dal-bniedem u tgħid. Għax dak ma tiridek tgħid fuck it. Eżatt. Jew inti ma tridux. Imma jekk taf li. It-tnejn għadkom tinħabbu ma sarx tkunu flimkien fuq xi raġuni partikolari. Eżatt. Dik naħseb ibsa. Jien naħseb li għalija personali ħan biġu bajna wkoll. Naħseb l-ar break-up. Break-ups kienet meta waġġa aktar il-persuna l-oħra. Vera? Vera kienet diffiċli. Naf li qed imwaġġa l-persuna l-oħra. Għax il-guilt imma l-guilt. Imma lilek ġieli tal-quk. Ija. Ħassejtek imma ħassejtni aħjar minn meta naf li waġġajt il-persuna l-oħra. Ħafna. Domt ġejbija? Infatti domt naħseb iktar kien hemm żmien meta kont qed naħseb kif nwaqqaf il-relationship milli domt fir-relationship kuntent fiha. Lallu. Konna fl-ħan waġġa l-persuna l-oħra ma kontx naf kif ħarġ minnha. Infatti ħriġ minnha vera b'mod tannejk. Dik kont sensaqsik b'riżultat. Messaġġ. Ma kontx naf kif ħan u vera bqajt. Mela ma tħallinix b'messaġġ. Messaġġ. Vera dik Madonna. Kemm kellek ġew? Ma nafx, 20 semmata, ġifiri ma konġ zaħiza. Ma kienet diffiċli ħafna. U konna fl-ħat waġġa l-persona, l-ħra ma konġ. Ma ħagġa tafxini, nifmek ġifiri għax għaddejt ħafna mill-gilt, imma li truli naħseb għanna nkunu iktar gilti, nkunu ma xaħat u ma nkunux kompletament, għax inti il-persona l-oħra mux għet ittija ċans issib xaħat li jadura kif għandek. U għanki li l-nifsek. Għallek il-nifsek. Dak iżmin ver kienet diffiċli, ħafna. U x'kien ir-reazzjoni għal-messaġġ li bat? Ma kien hemmx reazzjoni lura, ma battitlekx lura? Marret issib nies minn tal-familja tkellimhom tibu għal xiex u issib nies hekk. It happens, bro. Sinċerament, ħanajt sinċerament meta tipo minn fuq social media ma ħassenni xulxin u meta għadda żmien u rajt li qiegħda f'relazzjoni oħra vera kont kuntent. Għalkemm kien għadda żmien vera kont kuntent. Ħafna. Inti qatt tlaqt b'xi messaġġ lehom? Le, jiena għaddejt minnhom it-tnejs, għaddejt minn dak li qal Joseph pereżempju li tweġġa xi ħadd jibsa ħafna. Imma anke taqla ħaġa fik ħafna jibsa. Ġifieri jekk ikoll ngħidlek what is the worst breakup, I think meta tkun hemm imħabba vera u tkun emozzjoni serja u profonda. Titlaq jew jitilqu. Qed para li. It-tnej bibsin ħafna, U anki meta anki jekk tibqa' tinħab u ma tistax tkun flimkien. Mhux hekk l-istess. Dik Lara. Jekk l-emozzjoni tkun vera. Dik Lara dik tibqa' imdendla u. Eżatt hekk tħossok imdendla. Għax li tweġġa l-ħasħat li kien importanti li kurtak xi ħaġa sabiħa ħafna f'ħajtek jibsa immens. Jien nasma meta kont tiżgħar kont nispiċċa minn relazzjoni ġimgħatej wara għandi bżonn jew niddejtja biex ninsa, m'għadniex hekk imma. Anki jiena meta kont iżgħar kont istra mill-ewwel minn relazzjoni l-oħra, forsi mhux ġimagħtejn, ma xarejn. Fil-fatt l-ikbar li break-up li kelli ma ġratx imbagħad. Xiġifieri? Ma ġratx li ftit wara ftit ħriġt ma' xi ħadd ieħor. Mbagħad bqajt.
U għaxet kifet nejdu tibqa tkaxkar u dak it-kaxkir. Dik klar, jena l-lum sirt naqta. Dak it-kaxkir. Jena l-lum sirt Kaxkir ta' fera. Iġennek it-kaxkir. Kera ta' tkaxkir. Iġennek. Both ways, it works both ways. Għax inti jek tkun trid terġa' tirranġa trid titkaxkar intik. U tibqa tfittex ir-raġuni, imma anki jekk ma se terġa' tirranġa. Joseph, your turn to shine, darling. Għandna karti tajba. Ħassaqsir il-Claudia u kol. Ħatta Claudia. Mela, staqsi li trid lil min trid. Estra. Joker mill-ewwel. Kemm dejt heavy. Staqsi l-Carlos. Thank you, Joe, kemm inti rajt. Vera xi ħaġa nxejn kun naf. Li kellek tażel, le vera mhix li kellek tażel, tarġa' titwelet mill-ġdid, annimal xi ħaġa xi tkun. Il-listri kemm tajba din mistoqsija. Jixtieq jitwilet Abigail Malija. Nipreferi nitwed Donald Trump Abigail Malija. Għal ħafna raġuni. Taf li sparawlu? Ma duħaj. Plax li sparawlu lej meta jgħat fis-sebajnijiet, minn hemmhekk minn fintu twiled semmek kellu ħajja tal-ġenna kien u għad l-affarijiet li għamelu. Isma' jinbiss kien ġomon sissa, jinbiss ħanżira. Kemm tajba din mistoqsija ġew. Kemm terġa' tweled Donald Trump titbażel x'tagħmel ma toħroġ għall-President. Eżatt, Ejja, karf, titwiled. Bniedem jew annimal? Le, nitwiled bniedem żgur ta' 110%. Mara jew raġel? Nitwiled raġel żgur. Definitely. For a lot of reasons. Eżempju? Per eżempju, ħaġa mela jiena nitkellem minn perspettiva ta' raġel. U jiena I am happy, kontent li na raġel. U kontent li bħala raġel se napprezza n-nisa għax raġel. Plus illi nammetti wkoll nkunu onesti illi meta twilit jiena it is a bit of a men's world now, it's changing and we have to negotiate it. Pero I must admit illi we've had it good for a lot of centuries aħna l-irġiel. Għalkemm ma ħaqniex għax affiġna l-ostra u nammetti wkoll imma il-verità. Isma' Carlos huwa woman's man. Le, Carlos is not a woman's man. Carlos is a realist. Le, woman's man ġifieri. Ma nafx xek tajda, xi ma nafx tajba b'Ingliż. Tipo dejjem hemmen fin-nisa, ġifieri kemm inna naħdmu dejjem tipo anka jimpjega n-nisa. Il-partners tiegħi dejjem kienu nisa. Nisa. Il-business partners tiegħi dejjem nisa. Tal-mara x'inhi. Le, ħafna. Lew li qed inti li realista dik apprezzata ħafna u minn mara. Ma vera, għax Flima sens. Li huwa realista li qed jgħid li they've had it good. No, we've had it good and we've had it good and we kind of messed it up. Iġu l-mara u raġel. We're suffering for it. For instance, wieħed mill-iktar argument, il-ħabib tiegħi my best friend, nitkellmu ħafna fuq dal-affarijiet u hekk ngħidlu aħna ma donx issa ħaqna, għax issa bħalissa aħna l-irġiel qegħdin fil-West we're being għandna problema kbira illi aħna we have to find our new identity as a male għax in-nisa f'daqqa waħda huma resurgent kważi f'kull industrija, speċjalment fl-industrija tagħna li hija industrija artistika. In-nisa they are resurgent and they're coming on strong. Fil-fatt ħabib tagħna direttur Amerikan senna iltqajna miegħu għalinna l-Amerika jekk inti ma jkollokx direttur mara within the project ma tħux il-fondi. Għax illum bħalissa hemm push kbira lej in-nisa fil-ruoli kreattivi. Mużikalment ukoll fis-sens. Waħda mir-raġunijiet għaliex dejjem ma żilt in-nisa biex ikunu partners tiegħi. Ġifieri kont avant-garde. Le, kont avant-garde ma. Kien ġajjaf għal-ħan daħħal mara. Aħna l-irġiel bravi ħafna, imma aħna l-irġiel għandna tendenza ta' we're a bit laid back on certain things. Imma ma fimx il-risposta. Terġa' titwilet raġel jew mara? Titwilet raġel, però. U x'tip ta' raġel? Issa kieku nista' nażex nitwilet jiena. Vera mibni. Native American Indian nitwilet. Vera. Fil-bidu net ta' meta il-nies il-bojot waslu. Il-lallu. Veri ibsa. Yes. Għala. Because I want to see that world before they screwed it up. Mur ħafna qabel, u. Qabel ma ġew il-bojot. Imma le ħana jekk tmur qabel. Għax tara l-bidla. Ħatara ħaġa waħda jena nara l-bidla. Ġifieri li tinkun Ma ma kienx daqshekk sabiħ. Jiena vera kuntent. Kera ħafna. Jiena li dejjem ngħidha jiena fortunat li twilit fil-1972. Għax aħna n-nies tas-70. Vera kollox rajtu. Unlike any other generation, we were
growing up and experiencing the mega changes in music, art, fashion. Le, anka technology. U technology, għana meta konna żgħar ma mhux żgħar. Ma kenniex kien internet. Ma kenniex mobile u ħadna d-dinja ta' missirijietna. Però mbagħad ħadna wkoll id-dinja tal-lum bil-smartphones. Ħalli għalli Carlos jagħmel post ġifieri. Imma xorta għandi smartphone. Deċiżjoni tiegħu mbagħad. Mhux eżatt, 20 darba rejtu kif jagħmel post. Ma deċiżjoni tiegħu li ma jitgħallimx anki wara 20 darba. Għax issa tikkomunika mal-Amerika l-ħin kollu tal-net. Mela, issa jmissa Claudia. Claudia sa kemm tażel l-mistoqsija għamilna mentions. Nirringrazzja l-Ultimate ta' support tagħhom u l-Magna tal-kafe sa nofrilkom kafe. Nokla, d-dizin tal-cards u l-logo, grazzi Nokla, Customize Nation għal-istampar tal-karti u tal-li dem tajnuna, sunta we love you. Ok, home għal-dila mara tal-ġen u għal-dekorazzjonijiet, visiti għad-dawl, CMYK għal-PVC boards nħobbuk Josef, Hansa tal-Prosek kollu, mux vera Carlos, Fior de Vita. Grazzi Fior de Vita, grazzi. You made my podcast much better. Snow White Meat and Poultry Market li ukoll ilhom magħna minn ħafna żmien u Eden Cinemas. Go for it. Mela jiena ħansaqsi l-mistoqsija li ħallit Mojra Staffraċ għaliex għandi ammirazzjoni kbira Taf kemm tal-ġen. Ħafna. U ħadna bazze. Ħafna Mojra. Ħafna bazze tkellmu magħha. Irrid nażel lil min ħanistaqsija di. Ħanistaqsija lilek hemm. Okay. What day in your life would you like to relive? Di ma jistawx ġifiri mistoqsijiet, ma jistax jirrispondi jom kulħadd. Nistaw tajk irrid. Jekk inti you want to jump in. Yeah. Naf jiena li waħda. Waħda minnhom żgur ngħidu hekk. Mela. Jiena nanna kont close ħafna tagħha nanna ċejni. U kienet imqarba, u kienet ninkwa, u konna nitqu ħafna fl-imkien, u vera konna close. U kien ta' stroke. U meta ta' stroke spiċċat logged in, tipo moħħa baqa tajjeb, imma ma setax titkellem sew. Ġifieri moħħa jaħseb sew, imma meta btiġi biex titkellem, allura xi Trapped. Issa l-aħħar darba li rajta qabel ma ta' l-stroke, kien xi ġimgħa qabel. Waħda forsi 3 darbiet iġġilidna f'ħajjitna iġġilid magħha. So jiena qabel ma ta' stroke kelli ġlieda kbira man nanna. U l-fatt li taf kif l-aħħar komunikazzjoni full magħha kienet ġlieda. Mbagħad ħalli jagħmlet xahar, tipo u kienet tibża ħafna mill-mewt. U kien xar vera intens, niftakar konninta faħdija fis-sodda tal-isptar noqgħod inkantala f'widneha. Jiżammet ftit kliem u fost il-kliem pereżempju żammet I love you, allura kienet tgħidlu 20 darba. I love you, I love you, I love you, dik se tikkomunika. Tikkomunika l-inqas, allura kienet tistrih li tista' tgħid tal-anqas dak il-kliem. U kont noqgħod inkantala diski ta' Patsy Cline u hekk. So it was a very beautiful. I mean for her it was hard, but at first it was hard, imma xorta kien hemm dik l-imħabba, fimt, li stajt nkun close ma' dak ix-xahar. Imma l-fatt li qabel ma tal-stroke ġilidna b'mod daqshekk kbir, issa kan tibda tgħid Madonna tajt jiena, taf kif? Istra. U tibda tgħid istra Madonna li ħajti kollha naf għal din mara u forsi ġinna darbtejn 3 darbit dik id-darba, kieku dik Tbiddilha ġifieri. Kieku nbiddilha ovvja, żgur nbiddilha. Issa jien naħsibtkom ma tmorru għal xi ħaġa pożittiva. Ngħix dik biex nbiddilha. Għandkom xi ġurnata intom? Istra jien qasnaf. Tista' tkun pożittiva wkoll. Ma nafx. Go for it, guys, għax għadni rrid naħseb jien. Għandek xi waħda ġew? Ma nafx mhix naħseb. Naħseb li But li Mirko għalli if you relive it doesn't mean you can change things. Ma jiena deċidejt li I can change things. Għax jiena għamil ta' domanda Mirko. Tindaħal. Relive it you can change it. Jiena kont qed ngħix f'realtà oħra li tista' tmur. Probably tiegħek tajba li tista' tmur u li tista' tmur tbiddilha relive it and change it. F'ħajja ovvjament immaġinattiva. So you think a day that you want to relive and change? Or else just relive. Just relive. Relive kieku ma taħrix minn il-mami Martin kun konxa, ħanara nħirġa. U xi ngħid il-biċċa xogħol li tixtieq għal ma raġuni.
tista' ma tagħmilx. Il-ġurnata ta' dueli. Imma tista' ma tagħmilx. L-allu li ħriġ mill-mami. Okay. Ma daqt iż-żom jekk niftakar. L-immaġinazzjoni. Well. Problemi. Interessanti. Għaw xatirtu ġibar u naddu għal-imis. Ek naħseb li zbaħ ġurnata ta' ħajt. Naf ġazameni, meta twilda t-tifla, ma kienet ġurnata vera intens. Bżajt jow? ħafna, Bżajt? ħafna. Għala. L-ewel nserta flejl kienet ġurnata li dakinhar twildu xi 30 tarbija. Aħna midwife ma kien hemmx magħna xejn. Realment jiena u l-mara tiġi midwife 5 minuti. Allora jien kont qiegħed hemmhekk inħin kollu, xilej dajlek, nalla kon hemm jien inħin kollu hemmhekk. U kienet intens, x'jista' jiġri. Mhux hekk. U meta jsemmulek il-monitor, l-importanti li kollha l-monitor ma żaqqa l-mara biex tara l-ħarbit tal-baby. Kif naraħ jiċċaqla jew il-velcro tinfetaħna għammu niġri nsib il-xat, ma jmux. Mhux ovvja. Intens ħafna, sabiħa l-żbaħ ġurnata żgur. Intens. Polarity, żgur. Ġurnata ma fl-istess ħin. Kif bdejna ngħidu fuq l-imħabba qabel ma beda x-show, bdejna ngħidu l-ikra ħaġa u l-isbaħ ħaġa. Naħseb jiena dawk il-mumenti kieku jkolli nerġa' I relive. The intense ones. Jisu meta tinta. Tamħabba, ħejja dik sabiħa. Iwa, Claudia, Yes. L-ewwel bewsa. L-ewwel affarijiet. L-ewwel waħda. Le, mux l-ewel bewsa. L-ewel bewsa ma l-imħabba. Mux l-ewel Malta l-ewel. Ma xaħat maħbub. Eżat, l-ewel bewsa tal-imħabba li għandek bħalissa. Momenti top. Per eżempju. Mela ħansaqs il-Joseph, bil-ġobon fħalqu. Kinky jew vanilla? Il-ġilat ta' Danone. Inti kinky jew vanilla għandek kurzita? Insomma xaħat il-. Ma ta' Spiega. L-esma. Vanilla ġifiri, vanilla. Ara Claudia għam interessata. ħalqa miftuħta l-eslejja. Vanilla ġifiri ta' vera ta' soltu. Tikraħ. Eżatt. Imma taf kif missionary l-iktar. Forsi morru xi darba dogi. Kinki tipo jgħamenem tlaqna. Torbota mal-linfa. Mela. Naħseb il-shotgun. Carlos. Ovvjament dina comic relief u Carlos. Mela da moġovja, l-ħesma tajt muġek. Ġuri kemmu kinki. Fin-nofs. Ma hemm xi kelma fin-nofs. Eżatt. Ma li kollok kinks. Nafx li kollok kinks. Chocolate chip. Tannof chocolate chip. Fis-sodda affarijiet naħseb importanti. Jenna naħseb l-importanti. Speċjalment ġenerazzjoni twila. Li tkun fit-tul. Dik stradik vera dejja ħsibt. Jien li twa relazzjoni li kelli 5 snin qisu. Imma dejjem inħares lejn nies li ilhom snin twal. U tajt kif. U dejjem kurzita għalija. Imma jien naf nies li ilhom snin twal u sex life is great. Le. Imma they work on it. Bil-fors naħseb jiena. Tipprova farġu. Minti li jiġri naħseb ukoll tista' jew tmur għal-ħażin. Jew tmur vera tajb għax inti iktar ma ssir taf il-persuna, aktar sir komda ma dik il-persuna. Ukoll. Però xorta irid ikun hemm ċertu openness li tipprova għax jekk xi ħadd iktar konservattiv jew. Dika gets boring, I think. Hemm kelma li dejjem taħrab li minn moħħi fuq ir-relazzjoni. Wejja, hemm kelma partikolari. Issa di. Le, li għandha x'taqsam ma dal-argument, 100%. Siba, mbagħad tkellem. Fim ta' complicity. Irid kollok complicity, li intom tkun isom kompliċi u r-relazzjoni taħdem isek we are us against the world. And so even when you are playing the games, there's a certain dem nara illi inti għandek isu dem isa relazzjoni isa tempju u dak it-tempju tiegħi men u tiegħek fehmċet ngħidlek noħdoħsibu flimkien u dik li sbaħ ħaġa and I think that's how you can survive through time. Li anke daw l-affarijiet huma sakri. Dawk dik għalija sakra. Jiena nemmen li f'relazzjoni is-sess mhux l-iktar ħaġa importanti meta r-relazzjonija tajba. Imma meta s-sess ikun ħażin tiġi iktar ħaġa importanti. Meta jkun ħażin. Issa l-ikbar problema li naħseb jien li sakemm kollox għaddej right. Ti banka fil-ħodu mux għad il-mar tajdela dal-lejl, ekk l-affarijiet sejri ħinżina ma tamilix. Allura meta suppost għandek titkellem fuqha u forsi tagħmel l-affarijiet differenti jew iżba.
iktar tinala. Ma titkellimx fuqhom. Jista' ġifieri hekk jgħaddi żmien hemm iċ-ċans li iktar u iktar problemi ma titkellimx fuqhom. U tafx naħseb nara wkoll li ma tantx naf nies li huma open li jitkellmu fuq is-sess mal-partner tagħhom, hemm ċertu mistija. Imma jien naħseb li meta l-affarijiet huma qegħdin sejrin tajjeb titkellem. Meta l-affarijiet huma għadhom sbieħ u hekk titkellem, meta l-affarijiet ma jkunux qegħdin kif tixtieqhom ta' ma titkellimx, jiena naħseb. Ħanuħ mill-esperjenza. Idealment titkellem dejjem, Imma mhux faċli għax infhem tinsix kull kif esperjenza ħajta ħajti jien almenu kull relazzjoni differenti, kull persuna differenti u d-dinamika ta' bejn il-koppja differenti. Issa għalhekk nemmen bil-complicity jekk ikollok il-complicity ġiek inti persuna li magħha tista' tgħid tkun int u tilab u titkellmu tiftehmu dik li għadha kamat l-iktar għalija. Jaħseb l-iktar ħaġa importanti fis-sess li vera tista' tkun int 100%. B'kemm dak li jogħġbok u dak li ma jogħġbok. Eżatt, mela, importanti. U kemm li tiskopri affarijiet ġodda li jaf jogħġbuk u ma jogħġbuk, qed tinfetaħ għal. You have to be open to. Int kinky jew vanilla? To talk and explore. Vanilla min jiżgur, kinky fimni, ma bil-ktajjen u ma nafxiex. Tintrabat imma per eżempju, jekk iġi ħadd jorbtok tajdu le? Skont kif u fejn. Eżatt, Mbagħad morna inkwiżizzjoni. Ma tantx għandu gost wejja. Naħseb in between ukoll. Li jkun hemm bilanċ sabiħ li la tiġi boring u laqqas tiġi sfurzata li kważi titlef is-sens tal-intimità. Importanti dik. Żgur. Carlos inti. Kella Carlos it's Yes, ħansaqsi. Your time to shine. Ġo ħansaqsi waħda lilek. Parir li kieku tagħti lilek innifsek żejr. U dik hija domanda ta' Klara. Parir li nagħti lili nnifsi? Kieku żgħir. Joseph illum jagħti lil Joseph żgħir. Hemm ħafna pariri. Għażel wieħed bro. Mellux rajt filmat u jgħidlek li l-persuna li trid toġob f'ħajtek lejl ommok l-missierek l-atfal lilek innifsek ta' 8 snin. U vera bdejt naħseb fuqha. Bdejt naħseb fuqha u vera tagħmel sens. I love it. U kif rajta bqajt naħseb fuqha ġifieri il-biċċa xogħol. Li fid-dinja l-iktar li trid li tajt kammil xi ħaġa. Li kieku biżgħira tħares lejha u tgħid dik. Proud bik, mhix l-ommok tagħmel proud mill-missierek l-atfal. Allura tant ħsib fuq għad il-biċċa xogħol li hemm ħafna affarijiet naħseb pariri li nagħti li nnifsi wkoll. Imma ma naħseb l-iktar waħda li dak li vera tħobb timxi waraħ u mhux timxi għax l-iskola twasslek l-hemmhekk jew għax taħseb li hemmhekk kemm ċans li jkollok ġob aħjar timxi vera ma dik li tixtieq. Tagħmel li tħobb. Jien ma għamiltix, għamilta tard u jiddispjaċina snin li tlift. U hija ma għandek żgħir inti. Ma għandek żgħir. Ma xorta, diffiċli biex. Kemm għandek żmien men? 37. 37. Ma xorta, Abigail. Le ma xorta. Ikun hemm affarijiet li tajt kieku naf meta kelli 18 iffukajt fuq ġett. Bħal differenti. Mużika jinnab. Mużika żgur. Biex titnejt. Issa regret għalik ġifieri għax li tgħix b'regret. Mhux regret, tipo meta tkun huwa regret, imma tipo llum il-ġurnata qiegħed f'ġob li ngħid the whole night qiegħed stabbli u qiegħed happy. Mhux diffiċli ngħid isma' nbiddel biex immur għal xi ħaġa oħra li toġobni. Kieku qabli ma kontx naf mod ieħor iffukajt fuq dik il-biċċa xogħol naħseb kienet tkun differenti. Qabli dak iż-żmien ma kontx. Isma' moħħok miftuħ u wara. Eżatt. Jiena ħanbiddel il-pajjiż men. Mela. L-ħaġa li qatt ma ħsibt ħanagħmilha. Kolle palle grandi, Qatt f'ħajti ma ħsibt li ħanagħmilha u kemm hu l-bot l-Amerika. Qatt ma ħsibt. Ma nistax tajt fil-ħajja. Le, u ħanejdlek inħares lejk u tkellimna anke qabel ma bdejna nitkellmu hawnhekk. U bdejt ngħid men, Klaw. Speċi il-ħajja dik is-sabiħ tagħha istra li ma tistaġnax jew ma talaq l-ebda bib. Jew ximdejtej li qed vera. Parir kieku inti naħseb kieku tagħti dal-parir. Issa jien essenzjalment persuna beżżija. Naħseb, narani beżżija ma fil-fatt meta tara ħajti
ma tiddirx persuna beżżija. Imma jien nibża nagħmilhom xorta l-affarijiet, xorta nibża. Inti tibża minn ċerta affarijiet, imma minn ċerta affarijiet. Le, nibża l-ħammur. Ma xorta tagħmilha. Xanka dik kulħadd, imma dik. Imma ġifieri tikkonfronta l-biża tiegħek mhux you sit with it toqgħod hemm. Jien taf ngħid jiena dolgħod bdejt ngħid kemm hija unpredictable il-ħajja. U dik it-tieni sens ta' solace bil-Malti xtajt, sens ta' comfort. Għax ngħid mela jiena siċurilu kont qalbi maqsuma għal-ħajja li ma tagħmilx sens, għax kont qiegħda f'sitwazzjoni naqa' tossika, mhux tossika, ma kienet ħaġa li mhux qed tagħmel li ġid. Le bis-serjetà. Sa siċurilu. Kont qiegħda, mhux siċurilu. Le, wejja. 4 xhur ilu. Kont għaddejjem daqsxejn tal-tibdilu, kont qed tbiddel ħajtek kompletament. Kont ngħid dil-ħajja bla sens u ma rrid nagħmel xejn u xejn ma joġobni. Għalissa li qiegħda vera kuntenta u sejra. Għax you have something great to look forward to. Ma le, what I'm saying, il-ħajja hija unpredictable. Ġifieri anke meta tkun fl-għar, tkun taf li f'sitt xhur oħra tkun fl-aħjar. Mhux hekk. Stax tajtu dik vera ħsib sabiħ. Isma' telefonata tbiddillek ħajtek ta' telefonata tbiddillek ħajtek. U inti titkun timbotta lilek innifsek. U biex inżewwiġa ma li qed tgħid inti, naħseb jiena kieku it-trawmi tagħna li ma tħallihomx. Għax kieku inti bit-trawmi tiegħek staġnajt hemm, kieku qas dan il-mument ma minti tgħix. Ekku. You would have missed the bus and not presently living this moment. U naħseb kieku jiena traumi, naħseb tajb jiena nemmen li daw meta tkun fit-trauma jew fl-uġieħ tiftakar li dawk huma l-momenti li kabruk. L-uġieħ. U li kollox temporanju wkoll sa ċertu punt. Taħrab minnu l-uġieħ. Oqgħod fih ħadd titgħallem u tikber. Dik li tgħallimt għax inkun naħrab. Dik kienet taħrab mill-uġieħ. Dik kienet waħda mill-ikbar argumenti. Minn break up mill-ewwel. Waħda mill-ikbar argumenti li kienu għandna. Ma ħossu ġieħ ieħor ma minn ħanis. Eżatt. Illum il-ġurnata tgħallimt li dawk l-iktar momenti ta' valur meta twejġ. U dom biex titgħallem, ha? Dom ta' ma it's never too late. It's never too late. Channeling them is good, du. Naħseb jena, anki through therapy u hekk. I love therapy. Anki jena avid fan of therapy. I love it. Joe, dik kienet isposa vera tajba, bro. Dik tal-lejt. I love it. Ħankun qed naħseb fuq għalejla. Vera tajba, pro. U ngħidha lin-nies. Well done. Inti klar. Mela jien. Li laq bistun, ja? Sorry, għandek Jien naħseb Joe imissek. Jien kont ngħidu inti missek Joe. Sorry. Ħaġa li tallim f'din il-podcast li Abigail m'għandix idea ta' kif taħdem logħba karti. Sorry. Ma tad bqajt impressjonata belħa bir-risposta Joe. Vera tajba. Jiena dil-mistoqsija ħana mara l-Claudia x'intom biġibtuha podcast qabel jien rajtu l-ora. Rajtu kemm jarana Joseph. Tgħidulli rajtu. Qatt qabduk fil-fatt. Issa tista' tfisser ħafna affarijiet, imma inti taf eżattament x'iridu ngħidu biha aħna din il-ħaġa, eżatt. Dik id-bisima ġifieri iva. X'kien jismu Pissi 567? Pulizija wkoll. Le. Għax il-pulizija kulħadd qabel. Eżatt, il-pulizija kulħadd qabdu. Kull minn ġil podcast. Le, qasina, jina li jgħar minn pulizija, sorry. Għajdinna. Għal xaħat tal-familja. Għajdinna min. Ġara. Mux ħan nitwal ħafna dettalji, ma unjata. Umbat ix-xita werratu. Ma werżat jew? Le. Frizzajt? Tattejt? Għaxi l-affari kienet komplessi. Ħanerġa' saqsi imnalland il-blaxera. Imma ksirt? ħafna, ma mbagħad ma kellix. Kunjata laru. Però hi kienet vera mara kbira. Ma semmitilek. Xej, la li u laqas l-tifel taħħa. Vera mara tal. Imma ċerta li qabditkom. Tbismet u ħarġet. Ragami tal-ġen. Tal-ġen. Pero mette, ġifiri, naħseb dik il-ħarira, ek.
Kina għad senti għatta tom. Eżatt. Gina ġratli. Kunjasa. Missieri. Missieri! U kienet moment li ma tistax tajt isma kienet ħaġoħra mux ħaġoħra. There was no way. ġar kristalli. Kienem xmod. Id-dar imma. Id-dar, tipo. Fil-kamra tijak? Fil-kamra, Fetaħ il-bib? Miskin batala il-bib, għamenna dik is-sija ma nafux kif għanħorġu ġakamra ta' sodda. Wara sija tipo kull ħrieġ ta' domandat nejn intom. Wara li ġrat, ma l-moment li ġrat. Wara komplejti jew waqaftu? Le, Ma stajt. ma naħsibx li tistaw mbagħad. Għamil xi xar ma rridx jaf. Kompli. Għas-sofis. Le, jena fil-pozizjoni, fil-sens fil-kastijaj ma. Fil-pozizjoni. Il-pozizjoni. Nifmek ħafna, Freudian slip, dika Freudian slip. Nifmek ħafna. Pozizjoni kienet problematika. Madonna, jew ġiġi. Jena issa. Mela laħal il-diskors ma laħal. Mus sembidlu xej, anzi. Ele, għazzom l-istess fil. Ok. Għannaraw, għax għandi wahda. Naqa kinki. Xtib ta' porn tara. U ma nafx minn ħan saqsist. Joseph għalija. Għalli għattek kienet jixrob konsevga. Eżat. Eti ġaluni. Ejja, ġo. Fadlilkom prosecco. Jina liħu rifin. Mela, le? Jien fadalli na. Mela, ġo, smajta mistoqsija. Smajta, għara jien persona, mux juħed li. Tara l-porn. Le, mux ma narax porn, imma li najt li fissat li. fil-kategoriji. Anka per eżempju, nkux fil-rezzjoni, qatt ma kont it-tip li ngħid jew kuljum jew. Le biżejjed. Imma naħseb li anka naħseb fil-porn li ġili rajt vera boring, ġifieri m'hemmx xi stereo iktar ma tkun normali, il-biċċa xogħol iktar. Le, ma dik pereżempju tip ta' porn li jidher normali. Imma vera mhix il-bniedem li għax ġieli jien stess ġieli jkun hemm min joqgħod jgħidlek għax kopjara ċertu porn. Qatt ma kont it-tip li għandi. Tigravita li ċertu. Jew li hemm xi porn star partikolari li tfissat fuq. Tkun taf. Jien taf xi dejquni meta it turns me off mill-ewwel. Meta l-mara tkun tidher tir-reċ ta' strammek. Ma li tibda tagħmel sejjes naf li mhumiex ta' vera. Xej daqshekk imbagħad ngħid. Għalhekk naħseb jien li iktar affarijiet li jidhru li qed parsi huma dawk li huma l-vera, dawk li jidhru so home videos. Jista' jkun li kien hemm iktar pjanijiet fihom milli. Jien naħseb li dawk fejn il-mara tiġi degraded istra. Iddejqek? Ija, ddejjaqna ħafna. Ħafna ddejjaqni. U ġifieri konxa biżejjed biex naf li għalija għal-mara huwa xogħol dak. Ma nibda ngħid istraleta. Immem nisa li anka fil-kamra tas-sodda jieħdu pjaċir biha dik il-ħaġa. Ġifir they get excited. Kun hemm xi 4 ġiel pereżempju, jew 5 irġiel u kulħadd. Kien sejtu terminoloġija. Kulħadd jispa'. Nistudja fuq kollox u naqra kollox u I'm very well read. X'irid infittex eżatt. Gangbang. Pijama party. Pijama party. Jew couch. Horse li qed niċċajta. Carlos, Madonna. Qed niċċajta. Ma come on. Carlos cannot resist a punchline. I cannot resist a punchline. Dik fuq dal-podcast l-ikbar problema li għandi jiena I cannot resist a punchline. Għana ċerta affarijiet ngħidu. Mbagħad immur id-dar u ngħid. Tgħid xett. Nisaj xi ħaġa. Ħatara. U jiena bħalissa hekk bħalissa jiena naħdem ġo skola. Imma nitkla wara setejt. Le. Isma' rrid ngħid xi ħaġa ma fuq la Claudia, fuq di li pereżempju jkollok mara ma' ħafna rġiel. Dik dem nkun jiena tipo on the fence about it, tipo. Dik hija xi ħaġa li l-mara twaqqaħħa, jew hija xi ħaġa li għax il-mara tista' tagħmilha qed ittija s-saħħa. Dik dejjem fil-ni li l-mara tista' tagħżel li tkun f'dik il-pożizzjoni jekk teċita l-ħaġa. Jew qed tibgħat messaġġ ħażin. Jiena mhux qed niġġudika il-mara li qed tagħmellat jekk tittamlu għamlu għalija personali. It's putting out the wrong message about women. Nifhimha ta' vera. About women.
Fis-sens, mhux b'ġudizzju, mhux għax qed niġġudika. Mhux għax qed niġġudika lil-mara differenti. Just li ċertu watti għalija. Ek, ma nafx. Darba kelli ħabba tiegħi. Meta sena ħanspiċċa. Le ħanspiċċa. Okay. Kelli ħabba tiegħek kittieba. Kelli ħabba tiegħek kittieba u kienet tikteb erotic novels, mhux Maltija di. U her biggest u konet kelmax u kienet tikteb one of her biggest novels kienet fantasija tagħha u kienet dat tip ta' affarijiet ġifieri gangbang. Gangbang, ma it was a very particular gangbang. U kienet kitbet xi erotic novel, and she did really well with it. Ifem bħal 50 Shades. Imma gangbang bikunem. Readers were women, u dik kienet involvi werewolves u packs. Isma anka, imma gangbang. What I'm saying is... Riġġiel u nisa u kulħadd whatever mo. Jena ma qrajtix. Meta mara tkun Daqlat li. Imma... Imma 50 Shades of Grey l-istess, U għamma rax hit tamel, It's the submission of a woman. Eżattu. Issa, jien mux għadnajt li tajjeb, għanzi jena naħseb li ħafna drabi l-porn isu twarb da bit sexuality li l-raġel iħoss li l-mara jista' jagħmilha hekk u dik li jrid. Le, u anki flat sessuali, I mean il-porn. I mean, alright, hemm ċertu affarijiet li mhux hekk jekk aħna qegħdin baking jew bej vanilla, ġifieri jkun hemm affarijiet li nixtiequ li jsiru. Imma hemm ħafna li affarijiet li huma pushed. Li huma. Le, mbagħad hemm anke l-orgasmu tal-mara. Naħseb dik problema, mbagħad problema fuq iż-żar li jaraw li jibnu impressjoni ta' sess b'dak il-mod. Ejja, dik problema kbira ġifieri. Illum ma' problema kbira. Illum l-aċċessibilità illi jiena naħseb ngħidha naħseb Alla ħares meta kont żgħir l-età tat-tifla tiegħi pereżempju kien hawn l-aċċessibilità tal-porn li hawn illum. Għax jiena il-ftit li kont nara meta kont żgħir kulħadd tagħmel amen, meta konna 13 tibda tħoss ċerta affarijiet u titfixker ma tkunx taf ħatfittex u aħna konna l-aħħar darba dnija konna mmorru nsibu għandna fuq l-antenna Siċilja u jekk tiġik tajba forsi ġib picture li jdumlek 5 minuti qabel ma jibda ġej xu titlaq. Imma immaġina kont dak ikollok 12-year-old, 10-year-old għandna li dan jista' jmur fuq social media u jsib u mhux isib porn, isib frickin kollox. Kif ħataffet waħda? L-idea hija vera. U anka n-nisa kif ħataffet waħda? Issa l-idea mhux reali. Da l-istess fuq l-spektrum liħor. Meta aħna konna żgħar u konna naraw il-prinċipessi u happily ever after. U ġejn affettwati bl-istess. Eżatt, that is a very good point. U l-Georgies, u l-Candies, u l-Oscar. U rridu l-prinċep ġej fuq il-kavalli. U aħna riqdin hekk ma jbussix ir-raġel ma nqumux mir-raqda. Jiġifieri bl-istess mod li aħna trabbejna f'dak il-happily ever after, f'dawk il-cartoons u l-fantażiji kollha. U għamilna image ta' kif suppost relazzjoni tkun jew raġel. U Evil Sisters u Sahara dejjem Evil Sisters u Sahara dejjem b'minħom kbir arajjen. Arajjen kif kelli ngħid. Imma inti ħajtek jibsa imma inti taf inti inti postmoderna. U inti qabel żmienek għax illum pereżempju il-villains u l-heroes huma kollha morally ambiguous. Illum it is an age of morally ambiguous characters fejn the hero is not entirely a hero and the villain is not entirely a villain, so a witch can be a heroine and a princess can be a bit of a witch. However, la let tajli princess. Let tajli witch. Ta' princess imma. Imma mbagħad hemmhekk jidħol l-ottimizmu. Li kont se nipprova ngħidu huwa dan, apparti l-porno hekk. Kif qalet Claudia, aħna meta konna żgħar tlajna b'ċerta valuri ta' Prince Charming, ta' Cinderella, ta' Mazinga Z, fej l-eroj kien l-eroj. Jekk anke pereżempju Superman jekk tara Superman tas-70s u tara Superman tal-lum u tara pereżempju tara inti Superman ta' Oliver Reed. Christopher Reed. Oliver Reed. Eżatt. Christopher Reed u Christopher Lee. Insomma. Reeve, brava. He was clean. Insomma, whatever, super clean, super goody boy. Jekk tara is-Superman ta' x'ismu dak li ġobna ħafna jħobb il-Warhammer u il-Gustus. U vera sabiħ da.
Christopher Reeve. Li huwa wkoll The Witcher, x'ismu? Il-lallu, Again, he's a bit of a darker hero. Mbagħad tara The Boys, per eżempju, a TV series about superheroes where it completely turns the character on its head. Dem dan il-karattru li jismu Henry Cavill. Henry Cavill. Mbagħad hemm Homelander f'The Boys, who was an evil. Too much, ma da. X'illi wieħed. Henry Cavill too much. Le, imma li qed nipprova ngħidu li qed nipprova ngħidu. Imma. Li qed Mhux insemmejtu. Le, ma li bajna naraw li qed nipprova ngħidu illi how the idea of the hero evolved. U aħna il-ġenerazzjoni tagħna diġà qegħdin iffakkjati u bil-Malti ma tantx ħallejna dinja tajba warajna. Aħseb wara ġenerazzjoni ġejja li tlajn beroj li huma kollha morally ambiguous. Jiena mis-70, il-guys li huma under late 40s, 50s. Naħseb anke qablek. Ma nafx. Naħseb anke qablek. Il-fatt li qalet Claudia huma li konna kollu ġokkaxex, ġifir il-prinċipessa jistenna l-prinċep, u l-prinċipessa hija perfetta. Le, u li imbat ma tkunx ċara, u aħna tlaqna mill-porn. Ġifiri, jekk iż-żar tagħna jaraw il-porn. Għat jaraw kollox. Mhux neċessarjament huwa assess reali li inti meta ħadd intaqa' ma' raġel. Mhux hekk. Ħadd tagħmelek jew meta ħadd intaqa' ma' mara ħadd tagħmelek. Mhux hekk, 100%. Le, u jiena nippreferi a morally ambiguous hero li avolja huwa hero huwa tajjeb imma għandu l-ħażin ukoll biex inti tifhem li jekk inti persuna tajba ma jfissirx għax għandek il-ħażin inti ħażin. Le, eżatt, li għandek elementi ħajkonna nieqfu ma. Però interessanti. Mela ħankomplu konversazzjoni. Imma qabel ma nieqfu l-kafè nixtieq ngħid il-mistoqsija li jmiss nixtieq lek nitkellmu fuq. Irringrazzjajt l-sponsors illum. Iva. Brava. Li qatt kellek kwistjonijiet ta' saħħa mentali u jiena dik għandi ħafna xi ngħid fuqha. Narawkom wara l-kafe għal diskussjoni vera ferħija. Għalfej tlaqt. Ma nafx ħanbat ngħidlek Amanda. Ma nafx nista' nagħmel. Ommi ħadha kbira u ismet qatlu l-Kathy. Kella bżonni. Kajin kelli bżonnok. Sob, għatta kasek bidek, lele barbara. Isek ġurdin ta' nemmen ma tibza mendellek, oħdok imma, il-jum. Kif jinax l-ek tas minna rajja? Għax ma tarax tamel inta? Minna t-nejfu taħt għas bġab mażra monqu. Għajd li minn qatilla l-loħti. Il-bomba li saret ma kienetx intiża għas-Sinjorina Penza. Tiġifieri. Ħadu żball. Żball? Minna li għalli bis ħasset it-telfa ta' Katrin. Minna li għalli Katrin kienet taħħa biss. Rġieħ kien taħħa biss. Skont Emma, dak li ġara l-Katrin ma kienx accident. Laqgħadlek hekk. Ġifieri mhux veru. Għax ma staqsix il-ommok. Jien ħadlek l-oħtok, oħtok ħadetlek l-ommu. Tifla min ħadilek? Min ħadilek it-tifla barbara? Jien ma nix il-waħħal fik. Kultant taħares li t-tifla moħħu xejn, fim taħares fajni għaw xejn. Ġustizja li. Tifsel għajnejha. Ma donnis ma t-ċajtax. Ma stennejtix minn għandili. Vera don taħseba? Fi xjuħite? Mam.
Proset. Proset. OK Home, Panta Road Lija, okhome.com.mt. Barbecued rabbit sausage, veal sausage, Maltese low salt and tasty pork and beef sausage, simply irresistible. Snow White Meat and Poultry Market Imjar. Shop online at www.snowwhite.com.mt. Quality Projects Malta, kontratturi turnkey għal kull tip ta' xogħlijiet. Issa qed joffru servizz ġdid. Ser tixtri proprjetà? Għamel l-għażla qlija. Ikkonsulta magħna biex tiskopri spejjeż jew alterazzjonijiet li jista' jkunu neċessarji qabel ma tagħlaq ix-xirja biex isserraħ rasek li m'hemmx spejjeż moħbija jew żejda. Aħna niġu fuq il-post fejn nagħmlu analiżi teknika u professjonali u nagħtuk rapport bil-miktub. Għal aktar informazzjoni ċemplulna fuq in-numru li qed jidher bħalissa. Feel the heat. Awaken your senses. Indulge in desire. 50+ brands. Onlineintimates.com. Mela, grazzi l-Ultimate tal-kafe li qed jieħu Carlos. Carlos ma jqgħod minn il-kafe. Nħobbu. Għadkelkom problema ta' saħħa mentali, jiena għaddejt. Inti għaddejt minn 8 snin ta' ansjetà, u mbagħad l-ħar tnejn kienu generalized anxiety disorder, ħafna panic attacks, depression. Kellek dak il-breakdown. Dak. Generalized anxiety disorder. Xi sena? Ma diri blow was 2-3 months, le? Le, domt, ta' Karl. Domt, Karl, da' second. Domt, mela. Skulli domt. Għax beda f'March, u niftakar, per eżempju, New Year's Eve, kont għadni ħażin ħaġeb. Ma konċ għadek completely broken, le? Mela. Kon naħdem ftit. Eżatt. Imma xorta kont id-dar New Year's Eve bil-panic attacks, għal xej. X'kienu jkun. Mux xej. Le, ma, mux it-trigger, kont ngħidlek kiku kellek tispjega x'kont ħoss, għax. Biża kbira, qalbi tħabbad, nixxejkja, my jaw shaking, it's scary. Fil-bidu ħossib li għandi problema b'qalbi ġifieri, għax qalbek tibda d-dejja gaz down. Għaxi li tkun għandek ħafna adrenalina ġo fik li għandha bżonn toħroġ. Għaxi kont maqbuda fight or flight, kont maqbuda dejjem tense. Allora kont qed nibbildi ħafna adrenalina li minn ximkien ridet toħroġ. Kont għadha ħażin mentalment, allura ma kontx qed nagħmel training, ma kontx qed nagħmel gym, fimt, ma kienx hemm minn fejn toħroġ il-madonna. Allura kien toħroġ bil-panic attacks. Kont ħażin ma ġepe, kont norqod lezzijat kuljum. Dik spuċċat ma tmurx letteralment minn ġol kamra tas-sodda sal-ċina, ma timxix. Ma timxix, ma kellix saħħa timxi. U meta kont żgħira. U ma tikol xejn, ma tikol xejn. Ma nikol xejn, kont bża nifga. Meta kont żgħira kelli depression in my forsi kelli qabel eating disorder. Ta' xi 18 tfajt leġimat fis-sodda, ma stax naqala minn hemm. U mbagħad bil-mod ma bdejt ġej aħjar imma bil-pinnoli mbagħad speċa għalawni mis-sodda. Jiena naħseb qabel eating disorder kelli depression, not diagnosed. Ma looking back issa. Kif esperjenzajt għax kont ħoss? Jiena mort ngħix maħija vera żgħira. Aħna kellna naqra jien kelli childhood vera turbolenti. U ta' 13 sena argumentajt mommi u ħarġt mid-dar. 13? Form 2 kont. U mort ngħix ma' Fab. Fab ovvjament kien fl-aqwa tiegħu fil-karriera tiegħu. Kien tella l-Eurovision U kien diġà tella imma kien propju dad iktar barra mid-dar milli mid-dar. Ma kemm għandu iktar minnek? 7 snin. Jidher mazza naf imma 7 snin hemm. Kemm għandu żmien? Tal-81 Fabrizio. All right, asta. Insomma, u dik tatni letteralment kaxkira tal-ostra. Ġifieri kont immur, xin spiċċajt kieku ma ħadniex hija, kont nispiċċa ġostitut letteralment għax konna morna naraw istituti wkoll. Estra. Imma x'kellek xi tajt mommu. Istra. Kontu mortu taraw istituti min? Jiena u Fab.
Vera? Għax fab kien isifer ħafna, allura rrit naraw fejn ħanoqtin. L-istrina, that's... U kellek 7 snin iżżar minnu kont żgħira sew inti. U anki ju. Anka u kien żgħir sew. Anki ju. Da jekk kelli 13 kellu 20. Mela. Insomma, mbagħad Fabrizio kien rebaħ il-kustodja tiegħi. Il-lajs. X'avventura. Avventura. Nħarsu lej għallum. Viva, nħarsu lej għallum isa film ġifiri, letteralment. Imma biex immur għal-punt tiegħek. Jien kont bqajt għax kelli xorta l-kem jina u l-mammi dak iżmi ma konniex propju naraw eye to eye. Kelli imma fondazzjoni tajba, ġifiri kont diġà ngħix ma faq porrajt ma faq ħafna mill-ħin barra mid-dar, ġifiri kont immur l-iskola, mmur id-dar nagħmel ħwejjeġ kollox waħda nagħmel ħwejjeġ naħsel bla bla bla. Wow. Kont indipendenti sew. Però ma kontx noħroġ mid-dar, ġifiri wara l-iskola id-dar u m'hemmx ċans li ħanoħroġlok barra mill-bib. And I used to cry myself to sleep every day u kont insib solis il-kelma li semmejt inti l-ewwel fil-kodba u fil-music. What a childhood. Ija, u fil-music u minn hemm bdejt it-terapija. Imma f'dak iż-żmien. Hemmhekk sirt artista wkoll għax dawk dik li tkun magħluqa fid-dinja tiegħek hemmhekk toħroġ. Kemm kellek żmien meta bdejt kanta, li ma bdejt kanta, meta bdejt il-karriera tiegħek, kemm kellek żmien inti? Ftit snin wara, jisu 17, 16, 17 jisu. Żgur iffurmat. Bil-forsi. L-tfulija dejjem tiffurmak, it-tfulija jew tiffurmak jew tkisser. Le, ma din ħaġa li kienet tkun waħedha. Ija, waħdi. Ta' 13. Però kollox kont nagħmel, ġifieri kont l-iskola waħdi, kollox kont nagħmel. Però kien it was a very sad period. ħafna. Lonely. U qatt ma sibtu terġa' tmur għand il-mami? Le, mbagħad għaddew is-snin ġifieri. Le, ma dak iż-żmien, meta kont le. U minn hemm bdiet anki insomma eating disorder qisu minn hemm mbagħad bekk. Beda qisu, Ġifieri, naħseb fil-fatt jiena dejjem ngħidlek xi ħadd isaqsini x'inhi l-ikbar biża' tiegħek hija s-solitudni. Għax dak iż-żmien ħassejta. Għax it's devastating, it's tragic. That's really... Imagine, at such an early age you go through that, it's no joke. Tragic. But again, it made you who you are. Iva, fil-fatt m'għandix regret xej. Ma nixtieqx li kieku jiena jkolli tfal jgħaddu minna, però ħana li kien fit-terapija naħdem fuq dik it-tifla ta' ġofija li kultant toħroġ tagħmel id-deċiżjonijiet hija x'tibda tibża'. Fimt? Per eżempju, meta kont żgħar ma kontx induna, ma jiena fdejt noħroġ ma' xi ħadd nara għajn ħażina ħares naqalej mar oħra, fimt? U għax jiena t-tifla ta' ġofija tħossha insecure għaġeb. Mela dik l-għajn saret da mar magħha 20 darba. U l-lum il-ġurnata tipo ġara le Karlos. Ġejex, għandi bżon fit-ilmu. Il-lum il-ġurnata sirt narafal dik it-tifla u nuħsieba. Hemm affarijiet fejn tħoss li dik tifla ta' 13 sena li kienet waħedha toħroġ u ġalek tiżbalja. Kont qed naqra ktieb Styles of Attachment. Styles. Jiena anxious attacher kont. Imma jien naħseb it fluctuates, ġifieri jien naħseb between anxious and secure. Anka jien anxious and secure. Avoidant. Laqsina. Avoidant anzi. Le jien kont super anxious, Ma ħansaqsik xi ħaġa. Għax id nafa dik ma nafekx ta' biżżejjed. X'tagħmel meta tkun anxious? How do you react? What do you mean? Iktar naħseb tkun interna milli kifettejt, imma iktar milli forsi jien naf li l-partner tiegħi ħa naħseb li Għalibili u hekk iktar nibda nibża li ħaj abbandunani eżempju. Le minn hemm ġejja tiegħi. So abandonment issues. Le ma tiegħi minn hemm tkun ġejja, ma mbagħad nagħmel storja f'moħħi biex nikkonvinċi ruħi li ħaj abbandunani. Le nipprova ma mmurx hemmhekk. Nipprova jiena kont. Issa ħjar, issa fejjaqt mhux ħażin. Misrakom tħanna fil-fon. Vera mamma mia. Inti Mr. Carlos. Jien mistaqsejt l-aħħar. Il-Joseph, saqsi waħda Claudia issa. Saqsi Claudia saqsejt għatnej, u Joseph saqsejtek lilek ġo. Lilek għandu ma saqsejtek, ma lilek nafu sew. Taf, għanna għez vera. Għanna għez seċitanti. Mela, Claudia, għazel li xaħat
minn din il-mejda. Minn nostra. U celebrity Maltija għal trisim. Għattu li saqsi Klaud, nasajt Klaud. Zgitxajta di bro. Għandi oħra li kimma. Għasef fuq, xor. Ġaħad minn dil-mejda u celebrity. Maltija? Let, naħseb Għaddi nafu celebrity, ħalli jom dak ta' bil-mejda. Lebda tal-mejda ġdik tamel differenza naħseb. Taħseb? Bġek. Jina Jina jek nazel. Li nasa sejt. Le. Celebrity. Skon minn nazel, fimt? Saħt fil-mejda, 1, 2, 3. Jek ħatazel. Għanna jek ħatazel li tittazel un bat celebrity forsi raġel li flaħal t-nej bħalna. Fija xor. Fat li le konten. Eżat, mela. Ok, mela. Issa raġel. Raġel celebrity Malti. Eżat, min taħseb li flaħalina? Le, taħseb bil-jaqqa. Inti t-tamila. Naħseb jibsa tkun. Għalet. Ħanazlu fl-imkien. Għalet. Jek ħanamlu trisem fl-imkien. Ħanazlu fl-imkien. Eħe, taħseb. Min kiku? Nistras naf. Nafx kif joġbuk inti. Jina kollox. ċorta, la tkun intelligenti. Anki jiena. Eżatt, mela intelligenti. Intelligenti naqblu fuqha. Taf ix ħadd intelligenti, Carlos? Le. Minix ħanejkom, ma tkunx ċans. Nistgħu nġibu barrani minn flok. Le, Malti li tkun, barrani xi. Għax Malti ma tantx intelligenti. Brad Pitt. Zgarbi. Proset. Lejja, xaħat ieħor. Malti. Xaħat, ejja, Malti. Nisrat naħseb. Suġġerulna. Le, mandilħad, vera. Tistaw tissuġġerulna? Ejja, xizziet, mux ħanġerulna. Tidu li nissuġġerilkom. Ejja. Xaħt intelligenti. Imma fl-imma qasam, fl-imma ambitu. Għaxem ambitu ta' sport, ambitu ta' teatru, television, ejja, xe tindumu, politika, ejja, innaf. Għazlu x'namlu. Għazlu kategorija, minn daw il-kategorija. Sport, mużika. Le, sport le. Teatru, television, politika. Arti. Arti ġibi pittur. Jew mużiċist. Għaxi mużiċist. Emma, allora, Claudia, jenti staġina iktar mużiċisti, ma jenna fil-mużiċisti. Ejja, xi mużiċisti joġbuk li taħseb jistak u jew attur. Mużiċist? Ma tof, mużiċist. Bejnitna għadin, Claudia. Mela, mux jek bejnitna għadin. It's a very intimate conversation between four. Mux għed naħseb mużiċist, Astra. Le, ibsa ta' Carlos Vera. Tuna option A, B u C, unazlu għed minnom. Le, ta' u ejja sendumu, A, B u C, ejja. Ma jenna fil-marjun tidu tnisu mintom. Tina A, B u C, unajdu lek A, B u C. Eżatt. Tuna, Joseph. Le, menx għalfejn mużiċisti, semmi, raġel, semmu tlet irġun, unazlu għed minnom. Tara kemm diffiċli. Vera diffiċli. Le, tistaw tażlu anka ridikoli ktidu. Unazlu t-nazlu wieħed. Xandru? Grek? Jista' fl-ħalja u t-nej Xandru. Ejja, jista'. Batuli, Norman Lowell jiflaħ. Norman Lowell? Nitfaw. Norman Lowell, Xandru? Politika, sports u... Sport xaħat ħafna. Ma lek xandru sport. U xaħat fil-mużika? Xi attur, per eżempju, attur Malti ta' teatru. Ġili ta' teatru inti, tmur teatru. Jejja, tfaw. Ġili ma attur sabi, ejja, għaw xie attur. Tucci, għanna Tucci. Davide Tucci, mela, bej Xandru, Davide Tucci u Norman Lowell. Imma Norman Lowell. Li ma kifu. Fem Norman Lowell tajjeb, għandu bastun Norman Lowell. Le, Norman Lowell le. Ma jenna Norman Lowell. Le. Ma Tucci, Xandru jensibu xaħat. Le, Tucci u Xandru Le, jensibu xaħat tiħor. Le, nazdu bej Tucci u Xandru. Kit. Għax gustu. Kit demikoli. Kit demikoli, le. Għadm dawk it-tliet. Għala, le. Tridu Abigail. Kwid, vera. Min? Tridu Abigail. Le, għax tipo... Le, immaġina mux mizzawet, għax għandu il-mara tal-ostra. Imma nafx għandhom l-oħrajn, għet nassumi li dawn. Tucci u kol, le, Tucci għandu girlfriend. Xandru, jaf li zaħira u Mela fakit. Mela Xandru, le. Tucci. Jiena Claudia u Tucci. Tucci gustus. Brenda, sorry. Tucci gustus. Sorry. Just fiction il-ħagġa. Tucci niftakar meta kien ġeja għamel audition l-ewwel darba l-uffittaf minnu.
Meta ġejla għal darba jemma l-offiċu, audition l-offiċu, it-tfaq nisa inklusin kolla. Ġejtu ċi make-up. U jien qed nagħmlu audition, xin id-direttur. U t-tfajlit kolla t-naru maħarsu minn wara t-taraġ, fim. U mbagħad sirt nafu. U papi. Hello, papi. Nice boy, papi. Barra minnek. Għal-film tijaw? Għandu kif għamil film, guys, it-tuċi. Direttur Greek, xismu? Kemmu tajab dal-film. Buzz. Xismu għal-film? Insejt, ma ver. Minore. Minore, dan huwa film. It is a fantasy horror comedy. Vera tajab. Fed-direttur / writer-director Greek, abbat it-tropes kollha tal-fantasy. Ħajtħol fit-fond. Horror. Carlos. U Greek mythology. Daqsek. Ma storja Joseph inti. Vera buzz. Vera faqa. Di mistoqsija ta' Mel. Assurd. Mistoqsija ta' Mel. Il-meħasaqsija. Lili? L-astra nafxin il-mistoqsija. Is a person who is unfaithful a bad person or is there something missing in the relationship? Malek persuna. Nasa bajar minn ta' Claudia għib unfaithful a bad person. Mela mistoqsija. Mela ħana translation. Lili. Imma niddiskutu għata. Jek xaħti għalibilek. Għax huwa persuna ħażina jew xem xaħġa nisa fir-relazzjoni. Mela, jiena nemmel jekk hemm xi ħaġa nisa fir-relazzjoni, importanti titkellem flok taqlib għal dak li jkun. X'inhi l-qelba? Issa bad person, jiena I don't like. That is a very loaded word. I don't like giving that label to anyone. Bad person, ostra. Fem? Imma naħseb li għamel żball il-persuna li qed jaqliba iva, x'jiena naħseb jekk qiegħed. Mux qed inkun stanna, mux qed niddetta regoli, ma tnajt fil-ħajja tiegħi, jekk int qiegħed miegħi, jew xi ġan nieqsa, nitkellmuha u għana rawn raġa. Jiena! X'inhu l-qlib imma? Għax ilb bil-ħsieb. Biħsieb xorta problema. Min jgħid, ġifieri da. Jien ukoll inħossa dik, mhix hekk. Jien naħseb imma. Ara li huwa żball naqblu kollha naħseb fuq il-mejda. Li huwa żball. Li inti taqleb ja xi ħadd hija żball. Rajt issa again. Le, xina naħseb faċli. Imma li tajt. Jien naħseb li faċli. Le, persona ħażina le, ma naħseb faċli tistaħba wara l-fatt li tajt isma' x'kien hemm xi nisa fir-relazzjoni. Fir-relazzjoni mhux anke int ukoll qiegħda jew qiegħed mhux tirranġa dik il-ħal. Le. Jina naħseb l-importanti li. Jina naħseb bil-ħsieb muqlib. Għax can you control certain things? Le, ma titajdila. Mela ħajksa. Le, naħseb aħjar ma nkunx nafta. Missa qed ngħidu. Jekk inti ħlomta. Qed ngħidu ħsieb. Ma dat jorqod miegħek u qed jaħseb xi ħadd ieħor. Le, li inti qed taħseb kostantement f'xi ħadd ieħor. Le, dik ħaġa oħra. Dik mhix għaddit waħda u immaġina lilu nnifsu magħha. Il-ħsieb x'inhu? Dik għax il-ħsieb x'inhu? Imma dajn. Saqsejt għall-flirting ukoll għalkemm jiena. Flirting mux qrib. Imma imma tajjeb jew ma nafx. Għaddej flat mal-partner tiegħek u taħseb xi dik le. U xorta ngħid, għax mistoqsija kellna, xorta ngħid li jekk tiġri, ma jekk tiġri darba u tiġri fleetingly, jiġifieri inti għaddej mal-partner tiegħek u għadha daħallek ħsieb fuq xi ħadd ieħor and you didn't dwell on it. Jiġifieri mhux ħallejtu hemm komplejt u żammejta f'moħħok. Dika ħaġa oħra, imma kinti għaddej daħallek ħsieb u waqt għaddej mal-partner tiegħek żammejta f'moħħok. Dika ħaġa oħra wkoll. Tant hemm permutations ta' dan is-sitwazzjoni, li diffiċli tgħid illi għax anke pereżempju tajt li qlibta lill-persuna tista' tgħidlu żball jekk tagħmilha darba darbtej. Imma hekk ma tonx imbagħad issir affair tagħmilha 7 darbiet 7 8 9. Deċiżjoni. U xorta lill-mara jew ir-raġel matlux, u mbagħad iva, mbagħad qed tidħol fit-territorju ta' bad person. Għax inti tista' taqbad tajlu isma'. Jien anke tagħmilha darba naħseb biex vera tkun paċi miegħek innifsek. Iva, imma m'intix persuna ħażina, jekk ta' darba il-partner titgħidlu. Jekk taqleb għal xi ħadd. Anke darba, xorta. Jiena taf x'ukoll xi kisser li moħħi l-umiljazzjoni. Anke jien tal-persuna l-oħra. Dik kera. Li jiena pereżempju ngħidu jiena qlibta lil xi ħadd. Umiljajtu. Dik istra.
U l-flirt hemmhekk il-problema. Jiġifieri jekk kienet niflirtja ma' xi ħadd ieħor li mhux il-raġel tiegħi. Jekk da xi ħadd ieħor jgħid di miegħi tiġi, hemmhekk problema għalija. Li qed inwaqqa r-raġel tiegħi għandek. U meta ngħidu libtielhom. Hemm xi strata ta' xi libtielhom ġifieri bewsaq libtielhom, farsaq libtielhom, kelma libtielhom jew sess komplut libtielhom. Le, sess komplut ovvja libtielhom, ovvja. Imma jekk pereżempju jaġġu parti u għattu kieġis kelmi toħarsu lejn xulxin u forsi dik taqlibilu tiġi jew le. Naħseb jekk nara xi ħaġa hekk. Xorta taqbiżlek u. Xorta. Le, reverse, first to second, reverse. U jkun taħt ir-rota. Ovvjament. Eżatt. Ħadkom. Jifimni, dik mhux ma qelibix. Imma xorta. Tweġġani kieku. Tweġġani. Imma you can't call him a bad person, but if he does it 20 times, 10 times, it is fair, then it is bordering bad person. U anki jekk ma tistax tara mara. Sorry, mela. Alla ħares inkun raġel sabiħ li nara m'għadu. Dawwar. Issa. Le, mhux hekk għandek it-trabil. Ma mbagħad għandek it-trabil naħseb psikoloġikament, miegħek innifsek. Xiex? Jekk intu tiġi f'sitwazzjoni fej ma tistax tara mara. I mean, you want validation. Imma jista' jkun ukoll. Missing. Imma jista' jkun ukoll, jiena għaddejt minna, ġifieri jiena meta għamilt żbalji wara jumejn tlieta għattilhom. U ġeneralment jew tispiċċa relazzjoni. Jew jaħfrulek. That's a good question. Ġeneralment dejjem tispiċċa relazzjoni. Darba forsi li darba fil-fatt għamilta u ma kontx mort all the way. U xorta t-tilqat l-persuna, u kienet għadda fil-bidunet. Allora jekk ħanibda dir-razzjoni ħanibda jasew, irrid ngħid uj. Forsi għax kienet fil-bidunet. Le, għax kont diħel minn perjodu fejn kont qiegħed miġuħ ħafna, imkisser ħafna, kont qed ngħix ħajja daqsxejn stramba għax kont vera miġuħ. Allora ma kontx nagħti valur għall-persuni li kienu miegħi, ħadas il-persuna vera ta' valur, u għad uj. U sibt li għal-nifsi ħanerġa' niżloq f'dik il-logħba, għandha pull back, u mbagħad le. Għattimma biex nibda xaġa ma dil-persuna għu najdila. U probabli li kont sinċir f'dak il-kuntest. Ija, naħseb enet. It made it work, probably. For a while. Għax I was not yet ready shorta, but at least I went in clean and I got out clean. Nistan saqsi xi ħaġa ma. Sorry, kompli. Le, ma jindi naħseb illi għax il-mistoqsija kienet jekk intaqliba xi ħadd. Jien naħsbek qatilba xi darba problem bir-relazzjoni tkompli taqliba ma l-istess persuna 40 darba u tieħodha drawwer tibda taqlibla left right. Imbagħad hemmhekk il-valur tiegħek bħala persuna comes into question naħseb le. Dik id-domanda li rid ngħid. Jekk ikun il-partner tagħkom taqliba darba taħfer jew titlaq? Jiena nixtieq ngħid li naħfer, imma ma nafx jirnex li xnejx biha, naħseb nibqa' nirrinfaċċa. Ma nafx għasin. Kull ġlieda anke jekk ikonna ġlieda fuq iż-żarbun li ħallaħdel. Jien naħseb ma tkunx. Abigail inti ma tkunx tista' forget it. Għax jien nafek u nafek sew u nafx inti li ma tkunx tista'. Ma tkunx nista'. Għax inti meta tiġġieled moħħok onestament ħajdilek bejn moħħok u l-sinek ikun hemm disconnect enormi. Li int ma tibqax tirraġuna xi tajt, allura di ħatibqa' titfaħħilu f'wiċċu u forget it. Allura jaqbillek taqta'. Dina kif nafek jien. Jiena naħseb ukoll, ġifieri. Jiddependi ħafna il-kuntest. Jiddependi ħafna il-kuntest. Imma xorta kellek sem fija, per eżempju. Imma naħsibek tkun vera tħobba. Jekk kelli sem jiena f'dan it-tradiment. Jekk kienet darba. Għamilt żball, għamilt traskurajt. Hemm dik ukoll. Imma xorta traskurajt u jaqlibi. Le. Imma taking accountability of my actions. U kol, jina dika li importanti. Mux tajjeb li qelibi. Ma ġo moħħok jibqaw dawk l-images ta' jekk il-mara per eżempju. Le, jimilx għetnejt li noqgħod. Jekk per eżempju il-mara wara 10 snin. Wara 10 snin żwieġ. Sewwa qed tersaq lejk biex tagħmlu kien hemm l-intimità u inti dejjem qed issib skuża u daqqa xed tilab il-logħba u daqqa għandek ix-xogħol. U f'daqqa waħda issir taf li qaditlek ma xi ħadd. Ma tsax iddur fuq tajda xi żikk għamilt għax imbagħad it-tortija. U l-istess raġel. Le, nixtieq ngħid xi ħaġa. So there is so many permutations. Jiena nixtieq għax insmajt li tibqa' miegħu ma jien naħseb li jekk tażel li tibqa' hija sinjal ta' saħħa, mhux sinjal ta' fis-sens. Tista' tkun ukoll sinjal ta' djufija, imma mhux qed ngħid. Tista' tkun sinjal ta' ħabba men.
Tista' tkun sinjal ta' mħabba, ġifieri jien nara li titlaq żgur dik hija sinjal ta' ġufija. It all depends on the relationship. L-ewwel tkellem fuq complicity. Madonna mhux faċli. Le, mhux faċli, mhux faċli. Kull relazzjoni differenti. Ngħid bħalek ta' ngħid li nibqa' imma mhux faċli għax tibqa' f'moħħok żgur il-biċċa xogħol. You have to work on it imma ġifieri. Għax jien anke kemm daw il-problemi li qed issemmu li tista' naħa l-oħra tiġġustifika l xi xamlitha. Tkellem qabel. Tkellem hekk inti vera qed tħossok naf ir-rifjutat. Ejja ngħidu tkellimta. Jekk ma ħdimx fuqha ma waqqaf ir-relazzjoni. Jekk inti wasalt li teqlibha, waqqaf ir-relazzjoni. Għax tafx qed tgħid l-umiljazzjoni tan-naħa l-oħra hija kbira, anke inti miegħek innifsek qatt ma tista' tgħid. Kif tista' terġa' tmur affarijiet u biex tafda. Biex terġa' tabda. U lew tibda anke tiddubita lilek innifsek jekk daqa li bili ma problema tiegħi hija problema tiegħi. Jien m'iniex biżejjed. Le. Diffiċli da argument. Inti Claudia. U dik il-ħajja u din argument kbir ma tal-ħajja. Mela. L-aħħar waħda probabbli ħassaqsi għax ma nafx fadal ħin. Ġifieri għażel l-aqwa waħda li għandek. L-aqwa waħda li għandi. Ma nafx ta' għajni. Mela mhux lila. Le, mhux fer ta' jistaqsi li ġifieri. Lilek ħassaqsiet ngħidlek jien. Kollha tajbin, għażel inti. Min fuq il-mejda taħseb li fi min Sena, min fuq il-mejda. Min ħassaqsi l-għanni? Taħseb li għafi bus l-aktar u għaxix. Min fuq il-mejda taħsbu li għafi bus l-aktar u għaxix, ma ħassaqsi? Ma għafx namlu għan ġenerali jew. Ġenerali, Kemmi. Jena naħseb li l-iktar persona fuq il-mejda li taf dbus hija Claudia. Kif taf? Le ma nafx. Kif naħseb sawa? Ma nafx. Għax, għan għanda xufti għazbieħ. Dikka dik veru. Tu persona sensuali għanda dik iċċerta poise u ek u fl-istess ħin tidher li għanda l-feroċja u kol. Fim, tal-artista dvarja bej dik il-ħlewa u dik il-ek. U għanda riħa vera tfuħ. Ok. Ma nafx xinu ġeja. Jena vera, ċempel it-tuċċi. Dawk, naħseb Claudia, tajjeb? Jena bigej konsenajt. Vera, kellek raġun, għandek raġun. L-ostra, Jena kont ħanajt Carlos. Namlu hekk. Namlu hekk għaj And we all play it safe. Tidu sajdu għaliex imma. Għaliex, għax Carlos tant semma l-kellu 7 u 6 ma tantx kelli 7 nimmaġina li tal-limt u 10 u xi 12. Tal-limt, Le, ma tantx kelli vera, ma insomma. Ġibniex fl-inkwiet. U inti l-għażla tiegħek? Għalih, feċi. Jena Joseph, u għanna ma jidix ħakem intellettuali bil-ġek u għek, ma għandix dubi. Ifem, le jaridu kunu onesti fuq għadil mistoqsija. Jena onestament naħseb li Claudia. Ankina, ukoll, onesta. Inx taħseb Joseph? U naħseb in-nisa jafu jbusu ktar mill-ġil. Min taħseb jbusu? Insomma, tajjeb importanti li raġel ikun jafu jbusu. L-ostra, ħafna. Jena dal-axħar tal-limte. Mela Claudia. Claudia u kol. Jinak najt. Claudia. Mela, il-reġina. Tal-bews. Tal-French kissing fuq del-mejda. Il-bews. Claudia Fanjovo. Għat mill-affarijiet frazzjoni. Naqbel, Mux najt iktar minn l-affarijiet l-oħra, ma naħseb il-bews. There's something special about it. Yeah, I agree. Anka cuddling bis-sex sabi. Mela, tallem ta' prezzaħ, vera sabiħ istran. Fadina ħina l-aħħar domanda, guys. Min ħajsaqsi għad il-mistoqsija? Issa kullħat ħares il-kartu, għara, għem xaġa li vera tixtiqu saqsuwa. Jien għandi wahda tajba mux biex nalqu bija. Jien għandu wahda fun. Jekki fun, let's go fun. Għax tijaj dark. Le, għandu wahda. Tidnajdlek x'namlu. Nabdu tijaj naqraw fit-tnien u namlu l-mistoqsija wahda minnom. Għal-kem meħel wahdija, kem allegra. Le, musta taqbel ma tijaj. Għandek wahda tajba. Vera dark. Mela naqlqu tijaj? Eja naqlqu tijak. Di. ċini. Wej, helwa. Helwa ħafna. Għattamilt. Il-mi ħassasija. Il-kulħat wahda. Għattamilt jew għamlu l-ek striptease. Għattamlu l-ek striptease ġo? Le.
Għatma milt? Le. Le? Le. U ma narix xi ħaġa li teċitak. Anzi ġibni anka per eżempju kont. Tiġi konxu. Ejja. Jekk jagħmlu ilek ukoll? Tibda tisti. Iva, ara għaggek jgħat ħadina titħadina. Imma jiddispjaċik li jintek? Tixtiq xaħġa you can enjoy it tipo? Ma nafx, imma per eżempju stripper ġili tħal ma nkunx understanding u sottili. Le, ma f'relazzjoni inti ma. Emma affarijiet li huma super intimi, striptease huwa waħed minnhom għax you are just either like they're performing or just looking. Sorta, anka for the person looking, it can be uncomfortable. Anka for the person, eżatt, għax inti, mela. Reazzjonijiet li tagħmel bwiċċek, you feel very exposed. Yeah, both parties are exposed. Jiddispjaċik imma jew komdu li Da komdu, ta' ma tixtieqx li tgħaddi minnha. Le, ma nafx kif kienet mod ieħor, ma nafx, m'għandix idea kienet mod ieħor. Imma qatt il-risposta jekk qatt x'għamlulek. Qatt tagħmlulek jew qatt tagħmilt. Lew tnejlu ma. Eżatt, qatt ma esperjenza. Ġieli ma bċajta nkun. Ma tant I feel uncomfortable li ndawwara f'ċajta. Istra deflection. Istra? All right. Claudia inti. Qatt ma għamlu li striptease. Full stop. Anka jien qatt mamlu li full stop. Irrispondejli ko. Proset, well done. Tajjeb. Jena qatt m'għamilt, għamlu li ġifieri. Stajt jien qatt m'għamilt striptease full stop. Ma hawnhekk mhux qanet ngħidu l-verità. Ija, dik il-verità. Jien qatt m'għamilt. Mela qatt ma read between the lines. Ma kelli tfajl għamilt l-istess. All right, kompli ftaħar. Fik, Madonna. Le! Kienet 7 jew 8. Le, kienet 9. Nice. Ma kienet very clean l-striptease, it didn't go all the way. And I don't think I would have wanted it to go all the way. Oh, ma xidju. All the way fil-ma sens. Kompletament. Għax un titlef il-gost naħseb. Le, titħalli dak il-ftit mister. Ma jek tkun komdu mal-persuna. Istja ma ħajarna laqħalli, iżajjena. Naqa teasing, fimtek. Għalek striptease. Believe it or not. Xforsi dak li jkun irrit inezzaw kol. Eżattu. Imisma, dawn affarijiet zbieħ. Ħana, dawn affarijiet zbieħ. Dawn affarijiet that sustain aħna bdejna ngħidu l-relazzjoni long term. Jekk inti. Le mhux għalhekk biss, imma aħna jiena nħoss li element vera kbir tal-bniedem huwa li kapaċi jilab. U f'koppja dik hija wkoll logħba. Li jiena qegħdem u qed nisfennaw għaliex ma ħoss li hemm l-ebda ġudizzju anzi hija xi ħaġa sabiħa li koppja mhux bil-fors, ġifieri. Imma jekk inti jekk inti tażel li tagħmilha. Imma jekk tażel li tagħmilha m'hemmx ikun m'għandux ikun mistħija, tipo illa jiena għalija importanti li nkun f'relazzjoni fejn nista' nkun kompletament jien innifsi. Jiena sabek biex jiena fadna lew jiena biex relazzjoni tkampa tul is-snin, tkun kapaċi tkun int. U tkun kapaċi tesplora l-affarijiet flimkien. Hija xi ħaġa li titgħallem li tkun inti wkoll. Naħseb biex tasal hemm tkun emanċipat. Jiena mill-esperjenza personali naħseb waħda mill-isbaħ affarijiet li titgħallem flimkien li bil-mod il-mod issir ta' fil-xuxin daqshekk li ssir inti wi. U fil-bidu naħseb diffiċli biex tkun inti fil-bidu, speċjalment fil-bidu, għax inti ħatara mill-esperjenzi li għaddejt minnhom għax forsi kont int batejt. Allura tipprova l-bidu tkun jew ejja ngħidu tkun int imma l-verżjoni sabiħa kollha mhux atturi kollu. Taħdem il-kontra li issa li għandi dileta u għaddejt mill-esperjenzi li għaddejt. Għalija importanti li mill-ewwel inkun jien. Vera, ma bl-affarijiet negattivi u koll dik. Għandek raġun. Kelli trabil minħabba li jorajt mill-ewwel. Issa mbagħad deċiżjoni tal-bniedem li jriċ. Jew le. Jien naħseb dik xi ħaġa vera arfa. Hekk tittam. Għax ħanejdlek. Lew tinfena minn ġewwa x'ħanejdlek xiġri mbagħad. At some point ħajoħroġ. Le, mbagħad importanti anzi li ma' żmien. Le ara, jiena jista' jgħidlek Carlos, jiena ma nistax naħbi l-lati kraħ tiegħi. Ma nistax. X'joħroġ mill-ewwel. Jiena switch. Ġifieri l-vulnerabilità lejra.
din huwa li hija mix-xejn, minix kapaċi nrażżana. Le, m'għandek. Forsi nagħmel 30, l-ewwel 30, l-ewwel 3 dates forsi nrażżana, u 3 dates jew ħobni u bodni. Ġara li Carlos. Le, xiex inti Bill-Bear, tafu minnu Bill-Bear il-stand-up comedian. Stand-up comedian Amerikan u għandu din ir-rutin fuq it-tfajla tiegħu. Il-tfajla tiegħu she could only hold the psycho in for 6 months. After 6 months, the psycho started Abigail, coming out. 6 days. Abigail, if she manages 6 days, 6 hours. It's a successful relationship. Imma mbagħad tkun taf hemmhekk vera min. Le. No use. Li attinti jiena bħalek, jiena llum ngħid persuna Norja mal-ewwel xin. Mal-ewwel xin. Però ma jfissirx li billi torja minn tiġa titgħallem il xulxin gradwalment mbagħad. So you put your cards on the table, isma' I like certain things, I don't like certain things, I can take certain things, I cannot take certain other things. Yes, 100%. Imma mbagħad beyond that, short-term periodu ta' talim u negotiation, which I really like, U jaff, anki ċertu fatturi, I mean dar, right, midem tont ma jmux kwadru, imma jkun hemm ċertu aspetti fil-karattru li jaff, as you go along, tibda tgħid imma jekk pereżempju jien naf jekk xaġa redikola, jiena nħobb ma nisbarazzax eżempju, ħalli l-imbarazz ma kull imkien. Yes. Dik jien difett eżempju, li forsi gradwalment f'kuntest ta' relazzjoni tajba, jaf inti tibda toqgħod iktar mindful fejn tpoġġi l-affarijiet. That is growing together. Jiena nfittxa dik mara xina pereżempju naf illi minħabba l-lifestyle tiegħi u kif ngħixien, għal ħaġa dejjem xogħol, dejjem gas down. Xi tfittxi? Xi ħadd li jista' jorganizzani. Xi ħadd li jista' jgħid l-isma'. Dik oħra who we get attracted to. Eżatt, fimt, vera toġobni l-ħaġa, jgħid l-isma' kelli tfajla darba li kienet disorganizzata. Mara tal-ġen, taġu għadna ħbib sal-lum il-lum għanda tfal, she's a great person, a very good friend. Imma kienet disorganizzata daqsi. So she couldn't help me. Issa għandi tfajla li għed vera tajd li għamelek u nirranġa daw, għed nirranġom, għaxin nidħol id-dar. Enti ċaħat li tista' tikber. Jien fuq l-istess ħaġa li għed tajd li għalek nsemmi eżempju radikola, ma jien per eżempju tmurġi l-karozza tiegħi l-imbarazz li jkun hemm fejn kien karti. Kont ħammur għal dejt, ħammur għal xi ħadd kont ħan nisbarazzal. Mhux hekk. Ġverdik waħda mill-affarijiet li dejt insemmi qabel li isma' ma norix kollox f'dak is-sens. Mhux ħammur bil-karozza mandra. Mhux hekk. Tagħmelek biex tara fi ħadd bil-qiegħda. Ma mbagħad taħseb li inti persuna żomm il-karozza nadifa. Mbagħad jgħaddu tliet u tajt tara da. Imma dik waħda mill-affarijiet, imma forsi tagħmilha l-ewwel darba, l-ewwel dejt, u mbagħad mat-tieni dejt diġà għadna konfidenza kollox m'għandna. Mal-ħin hekk titagħmel imbagħad. Ħajkonna nagħlqu vera qed nieħu bal. Vera Thank you x-xerjajtu daqshekk magħna it was nice. Ja ngħid grazzi Joseph għal ġabli dara rigal. Ikigaj biex nipprova nkun inqas psycho. Self-help book u da isu kif tagħmlek tgħix il-ħajja. Filosofija ġapponiża, to find the meaning. Purpose, the purpose of life. Guys, jek tidu l-karti bil-ħaq, jek tidu l-karti għal xi party u hekk, batuna message fuq Facebook, issa għandna ġifieri stock qegħdin. Batuna u xruha. Ikun aktar hot il-mistoqsija. Hija daw insomma iktar hot. Ħajkun ħafna il-hot li s-nismaw għonek kolla ħajkunu hemm. Għanzi iktar hot magħhom. Eżatt. Hot plus hot equals hot. Thank you guys, well done. Thank you guys. Thank you Claudia, it was a real pleasure. Tnejn minn nies li vera għandi ammirazzjoni kbira lejkom. Thank you ħafna. Thank you. Ciao. Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, onlineintimates.com, Nokla, Customize Nation, Snow White Meat and Poultry Market, Eden Cinemas, Fior di Vita, OK Home, CMYK,